xogħol il-Knisja mhuwiex li tagħlaq il-bibien imma li tfittex lil kulħadd biex takkumpanjah. Fejn żbaljat il-Knisja? Dit tagħlaq il-bibien qed infalluhom għax maħniex nakkumpanjawhom biżejjed meta jiġu biex jiżewġu fil-Knisja. Imbagħad meta jfallu nitilqek waħdek. Jiena nemmen falla nħobbu lill-Alla u jiġuni momenti fejn ma narfux xorta. Waħda mill-studenti tiegħi illi kellha gender dysphoria. Kien hemm bżonn illi jien bħala soru npoġġi bil-qiegħda u ngħidilha Alla jħobbok. Le inti tagħmel xejn ħażin għax qed tħossok hekk. Mela tlaqna. Merħba nilqakom għal-episodju tal-podcast. Illum għandi il-Sister Veronika. Sister Veronika hija kap ta' skola, Sejt Monika tal-Gżira, però hija persuna li jiena ltqajt magħha waqt dibattitu tal-każin. Sibt fiha persuna li taħseb ħafna, persuna erodita u elokwenti, u magħha konna qed niddibattu l-eutanazja. Xi ħaġa li llum ħaniddiskutu wkoll. Però ma' Veronika ħaniddiskutu wkoll il-kultura Maltija biex nista' ngħidu dwarha minn l-interazzjoni tagħha li jkollha mal-istudenti. Ħnitħattu wkoll dwar il-medja soċjali li huwa fenomenu illi qiegħed ibiddel il-permutazzjoni ta' kif qed jiżviluppaw it-tfal tagħna u li Sister Veronika għandha ħsieb interessanti immens. Ma jonqos ovvjament Alla minnu il-natura tiegħu għalfejn għażlet tkun fi-Knisja, l-problemi ġerarkiċi tal-Knisja, dawk ix-xiljiet ta' Knisja li hija patriarkal, pereżempju, fuq dawn l-affarijiet kollha sejrin nitkellmu. Qabel ma nibda, sintendi, patreon.com/John Mallija, għatu like ixxerjaw dan il-video, ejnuna sabiex inkomplu nistgħu inkabru dan il-proġett. Nirringrazzja wkoll il-Browns, il-ISS, nirringrazzja il-Maple, grazzi l-Alberta, l-Garmin, wellbees.mt, Pinta Stretta, Pinta Pjaċir, personalfinanceTool.com, 9986645. Huwa numru ta' Derek kif ukoll grazzi lil Business Labs minn fejn aħna namministraw il-proġetti varji tagħna. Fakkarkom kull nhar ta' ġimgħa filgħaxija ikun hemm il-każin fuq Tokis fid-9 Infakarkom ukoll li jekk tixtiequ tattendu hemmhekk kelmuna kunu hemmhekk preżenti għal dawk id-dibattiti. Ma dak kollox minn naħa tiegħi, patreon.com/John Mallija għattilhom, naf li għattilkom, irġgħet għattilkom. Narakom in-naħa l-oħra jien u Sister Veronika. Bħala post iltqajna hawnhekk, perent inti qabel kont qiegħda ġo skola. Ekku. Kellek ġurnata skola. Għajjew kellum jew x'għamlu? Għajjejt iva llum. Titajdilna fejn kienet partikolarment impenjattiva l-ġurnata? Illum kelli naqra issues li kelli niddilja mat-tfal minn mal-istudenti tiegħi, studenti ta' sekondarja, kultant joħorġu b'xi waħda ġdida. Kelli tlet studenti illi bdew jgħidu ċertu diskors fuq droga u mhux droga u kien hemm it-tfal iż-żgħar u fuq shootings fl-iskola u t-tfal iż-żgħar twerru mbagħad tinkellem il-kbar, dat tip ta' ħmerijiet insomma. U bdew jagħmlu apposta biex werru naqat tfal. Ikunu qegħdin taf kif jippruvaw juru kemm bravi u kemm joħorġu ċertu ribelljoni. Ikun hemm stejjer li jkunu ta' vera allura jkun hemm ċertu rabbja. U jisna ħadd anke l-opportunità biex niddilja ma' storja minnhom, speċi ta' nejn il-persuna l-istudenta toħroġ ir-rabja tagħha biex immissu fejn kellha bżonn tmiss għax ħafna drabi joħorġu r-rabja all over the place u ikun hemm stejjer reali, ikun hemm traumi reali li ma jkunx irdu jiddiljaw magħhom. Taf kif jibqgħu jġorruhom. Infatti huwa naħseb il-qofol tat-terapija dak huwa li inti testernalizza ħafna affarijiet ma fil-verità tkun qed tostor l-affarijiet li tikkawżaw dak l-ġieħ. U jkollok ċertu tfal li ma jkunux irridu għajnuna, ġifieri jkunu jridu jżommu għalihom, ma jridux imissu ċertu ġieħ. Ikollok oħrajn fiċċuha very willingly l-għajnuna, oħrajn le. Allora mbagħad meta jiġi mument fejn kollhom bżonn tkun tista' tixxukjhom naqra, ikun importanti ħalli jifhmu li għandhom bżonn li they reach out għax inkella jibqgħu fejn huma. U għandek xi training għalija dil-biċċa xogħol inti? Jiena il-background tiegħi psikoloġija, jiġifieri l-ewwel degree tiegħi psychology u mbagħad għamilt masters fl-ispiritwalità, ġifieri għalija taħlita tajba ħafna għax-xogħol li qiegħda nagħmel.
Imma ovvjament mbagħad it-training bl-esperjenza wkoll u inni 10 snin kap ta' skola u 10 snin oħra fil-klassi. Nasab il-psikoloġija bejgħu kulħadd jifhimha minn isegwi dan il-podcast nasab għandu naqra għarfien għax li kellna psikologu qabel. Meta tajt tistudja l-ispiritualità xi fuq diri, masters fl-ispiritualità? Tidħol iktar fil-font f'dak li għajdu awturi differenti, spiritualitajiet differenti fis-sens li kull spiritualità hija unika, il-mixja unika tal-persuna. U xi ħaġa naħseb li sabiħ fil-studju tal-ispiritualità li meta qed taqra u qed tirriċerka persuni oħra il-mixja tagħhom, il-mixja spirituali tagħhom, it-tfittxija tagħhom, anka ssib diskors jew immaġni li esprimu dak illi forsi tkun għaddejja minnu inti jew tħoss f'qalbek jew ħruħek ngħidlek u jisek qatt ma kellek lingwaġġ għalih. Għaliex għax inti fl-awturi wkoll issib kumpaniji fit-triq, ġifieri l-vjaġġ nemmen li aħna nagħmluh ma' oħrajn, il-vjaġġ spirituali tagħna nagħmluh ma' oħrajn għax inħarsu lejn l-oħrajn, nitalmu minn oħrajn qatt ma nagħmluh verament waħedna anke jekk huwa uniku għalina, ġifieri t-triq tiegħi jien irid insiba, imma jkolli bżonn li naraf toroq oħrajn nitgħallem minnhom u nitgħallem lingwaġġ ta' kif nesprimiha din it-triq. Mela, ara, fit-tieni parti nitkellmu ħafna iktar dwar il-midja spirituali tiegħek. Ekku, mortlok mill-ewwel hemm jien. U spex naħseb tajna sommarju tajjeb ta' minn inti. Inti persuna spirituali, sintendi, inti persuna li għandek ħafna esperjenza fl-edukazzjoni. Erbdew minn hemmhekk. Mill-irwol tiegħek bħala persuna li tinteraġixxi ħafna mal-istudenti. Reċentament rajt artiklu li semma lilek u semma xi nies oħrajn għax kontu parti minn xi avveniment partikolari kontu titkellmu dwar l-avvent tal-medja soċjali jekk qed nifhem sew. Konna din nitkellmu dwar il-ben illi għamlet l-Awstralja fuq il-social media għal żgħażagħ taħt il-16 sena. U kontu qed titħattu speċa jekk għandix bżonn indaħluha f'Malta u kulħadd qed jagħti il-perspettiva tiegħu. U inti kont qed tagħti il-perspettiva tiegħek viżavi l-istudenti. Ser nassumi illi mhux ser nassumi insomma inti għad li hemm bżonn illi isir xi ħaġa dwarha għalfejn x'inhu l-perikli kif tesperjenzahom inti. Ara jiena social media nara bħala għodda li tista' tkun għodda vera tajba bħal ħafna għodda oħra, imma bħalma jiena ngħid bħalma karozza ma tiex persuni taħt 18 sena l-kemm għodda tajba ħafna u għaw min jgħidlek imma trid tallimhom kif jużawha, maħna l-karozza jitalmuha meta jkollhom 18 m'għandhomx għalfejn jitalmu qabel kif jużawha biex imbagħad jużawha tajjeb li rrid nallimhom pjuttost huma l-ħiliet ta' pereżempju kif nirrispetta lil oħrajn fit-triq, ta' kif nobdi r-regoli. Għaliex meta nobdi r-regoli u nitgħallem nirrispetta lil oħrajn imbagħad dawk nista' napplikhom meta jien nibda nuża din l-għodda. Ġifieri hemm xi jitalmu, hemm ħafna xi jitalmu pereżempju li jkunu kritiċi fil-kontenut ta' dak li jaqraw, ta' dak li jisimgħu. Imma m'hemmx għalfejn tihom l-għodda minn issa meta naf li din l-għodda qiegħda tagħtihom aċċess għad-dinja kollha 24/7 meta fil-fatt bħala ġenituri normalment aħna ma nħalluhomx imorru kullum kien 24/7 mingħajr ma nafu fejn huma, mingħajr ma nafu x'inhu ma jagħmlu. Imma fil-medja soċjali u fuq l-internet, it-tfal ħafna minnhom hekk mingħajr restrictions ta' xejn. Minkejja li jeżistu restrictions jekk irridu wkoll, imma isu ma tinkwetanix daqskemm għalkemm issa ikun hemm iktar awareness anke fost il-ġenituri, imma isu ma tinkwetanix daqskemm tinkwetana meta jgħidulna ħajħorġu kważi kultant jgħidulek le taf kemm ma tħabbatnix toqgħod id-dar fuq il-computer isu għarrajtem. U hemm influenza kbira fis-sens li inti għandek adolescent li għadu qed jiżviluppa dik il-parti tal-moħħ li kapaċi tażel u ma tinġarx. Fil-waqt illi dik il-parti tal-moħħ l-iktar li tkun attiva tkun dik li tagħmlu l-iktar impulsiv, dik li tuħsib l-emozzjonijiet, allura ovvjament hemm iktar ċans għall-addictions. U qed naraw din, ġifieri anke l-kbar jiġu addicted tas-social media, ġifieri naħseb kollha nammettu li jekk nibda niscrollja u ma jkollix limitu jien ma nillimitax lili nnifsi, nibqa' niscroll jaħseb wara xi ħadd li jkun adolescentu.
Jiġifieri U fl-iskola- issir ħafna ħsara. Fl-iskola kif qed tippreżenta ruħha din il-problema? Il-problema Ejja, nuqqas ta' focus, l-istudenti li jisom jiddimotivaw ruhom, jisom xejn ma jinteressom biżejjed, jisu rrid nara kif ħaneħles l-iktar malaj l-affarijiet tal-iskola biex imbagħad nista' nintefa' fuq social media ma' sħabi, pereżempju. Apparti u Raħna per eżempju kellna dik l-istess problema, spiex l-istess dinamika niftakarna bit-television per eżempju. Jiġifieri jew bin-Nintendo. Differenza u X'inhi hemm differenza iktar hemmhekk? boundaries u ġifieri inti jekk inti qiegħda fuq it-television dawk l-istazzjonijiet li hemm u fil-ħin li tista' tarah inti. Il-games dawk huma l-games li għandek, I mean il-ġenituri jafu x'qed tagħmel għall-inqas, suppost għall-inqas, imma meta qed tidħol fil-social media, apparti ġifieri social media għandek l-element tal-bullying, ta' cyberbullying li qed jikber ħafna fl-iskejjel. Mela, tista' tina naqra perspettiva għal forsi nies li m'għandhomx tfal jew li forsi ma jafux qed jiġri bit-tfal tagħhom. Kif tiġri l-biċċa xogħol tal-bullying? Għax il-bullying dejjem kien problema. Ġifieri kulħadd konna skola. Ġifieri il-bullying dejjem eżista fil-van, fil-bidħa. Kif tbiddel id-dinamika s-social media? Mela, minn żewġ naħseb aspetti. L-ewwel wieħed hu li meta inti qiegħda f'post fiżiku hemm dejjem limitu. Jiġifieri għandek dejjem nies adulti, jekk mhux dejjem kważi dejjem, illi qegħdin hemm u qegħdin they are supervising you. Fil-każ tal-social media m'hemm ħadd ħafna drabi jekk il-parent ma tidħolx u tara x'inhu jiġri mit-tifla jew t-tifel tagħha. Allura ovvjament it-tfal m'għandhomx gwida qegħdin għalrihom dik waħda. It-tieni waħda hi l-fatt li qegħdin wara screen daw jiktbu li jridu li jiġihom f'moħħhom mingħajr ma jaħsbu qegħdin it-tfal. Bħal meta jagħmlu l-adulti ta' wara kollox. Taħseb li qed ikunu iktar krudili? Iva, ħafna iktar. Ħafna. Tipo, jekk ikunu l-iskola, bniedem, din totta l-adulti wkoll ta' ġifieri, imma ovvjament issa qed naraw anke fl-adolescenti. Bniedem forsi idea lilek jgħidlek isma' kemm iddejjaqni jew kemm ma toġob kemm mintkera pereżempju fuċċek, imma fuq social media mhux qed jiddej u jsemmuk b'ismek jitteggjawk biex kulħadd ikun jaf li fuqek qed tgħid. Ġifieri kelli każijiet fejn il-ġenituri marru għand il-pulizija u bir-raġun, ġifieri għax inti mbagħad tidħol fi crime u din ma jistgħux jifhmu. Huma taħt l-età biex jifhmu ċertu affarijiet illi met inti qiegħda tibbulja li xi ħadd ieħor u qed tagħmilha daqshekk public, hemmhekk ma baqgħetx bejnek u bejn il-persuna l-oħra li tista' tiġi handled b'xi mod. Apparti hekk jiġifieri dawn jekk aħna konna pereżempju l-iskola u niġġieldu. Mbagħad mort id-dar, mort tilab mal-ħbieb taħdejk, pereżempju, mort jien naf, għamilt ix-xogħol tiegħek, mort naqa' quddiem television, issa daw jiġu l-iskola u jibqgħu connected mal-ħbieb tal-iskola minn fludza flaxija. Allura ovvjament hemm ħafna iktar lok illi kemm ħaddum tajt affarijiet. Jispiċċaw jiġġieldu iktar. Mela, apparti il-bullying, il-fatt li jkunu għajjanin u distratti, hemm ukoll nimmaġina din il-problema li peress li il-mobile kollu jistimulak. Mbagħad naqra diffiċli illi l-istudju ukoll ikun stimulanti. Ġili anke affarijiet oħra, ġifieri nimmaġina li jkunu diffiċli jistimulawk. Aħseb wara li titgħallem il-matematika jew li titgħallem jinnaf xi lingwa fejn trid timpenja ruħek biex tieħu lura dak li tħoss b'sempliċi tara TikTok pereżempju. Qiegħda tippreżenta jew ruħha. taqra ktieb pereżempju mill-bidu sal-aħħar għax taqra ħafna biċċiet żgħar u jkun biżejjed. Tippreżenta ruħha u l-isfortuna u illi daw it-tfal qishom ma jafux din oħra, allura u li qed nagħmlu anke ħażin naħseb fis-sistema edukattiva li minkejja t-teknoloġija tiżviluppa u għandna bżonn ma nistax ndaħlu rasna f'ramel u ngħidu mhix qedem, irridu ndaħluha wkoll. Imma rridu noqogħdu attenti li noħolqu bilanċ. Għaliex da tfal huma tfal li huma deprived ħafna mill-kuntatt man-natura pereżempju. Qegħdin kif taqbad tgħid immersed fil-teknoloġija u fis-social media, ma tiġu l-iskola u aħna bħala edukaturi rridu naraw kif nistimulawhom. U qed nagħtuhom iktar minn dak li diġà għandhom, mentri rridu nitgħallmu nistimulawhom mod differenti wkoll. U jirnexxielek għax huma tant huma qishom bilanċ għal affarijiet oħra illi kif
tibdillhom jinteressom, ġifieri bħala sistema edukattiva ġenerali qed ngħid għax qisna aħna qegħdin niġġennu fuq li jinnaf l-ewwel daħħalna l-interactive whiteboards u mbagħad it-tablets, issa il-two-in-one device. Inkollu ndaħluhom meta daw id-dar. Dan għandhom ukoll. Mhux x'inhu ma naqsin allura. Il-kuntatt ma' natura, kuntatt reali ma' sħabhom imma li jitalmu jagħmluh b'mod diċenti. Għax issa li qed jiġri ġifieri next step qiegħda tkun li qabel kien il-ġlied li kien ikun normali bejniethom jispilja l fuq għal social media. Issa mis-social media qed jispilja l-ħajja normali wkoll, ġifieri issa saru iktar faċli għalihom jgħidu l xulxin fiċċhom. Iktar minn qabel. Jiġifieri daw żewġ affarijiet qed jinfluwenzaw ħafna lil xulxin, il-mod ta' kif jaħsbu t-tfal tal-lum. Anka nuqqas ta' rispett li qed naraw lejn adulti pereżempju, ġifieri ma jiddejqux illi jien naf tgħaddi minn ħdejhom qisu ma ddaħħat anzi kważi kaħlok mal-ħajt għax ma qisu ma tjaraw il-ħadd. U vera ma ġifieri jiena xi ħaġa li timpressjonani illi trid tispellilhom l-affarijiet. Ġifieri jiena jekk ma ngħidilhomx isma' llum ħirġin. Oqgħodu attenti li ma tajtux fil-van, oqgħodu attenti li meta taslu hemm tajdu grazzi, turu rispett. Jekk ma tgħidilhomx hekk, tispiċċa illi wara trid tikkoreġġihom għax ma ġibruhx il-ħonsa. Jekk tgħidulhom hekk jobduk. Jiġri daw vera ma jafux. U tarhom korolari daw il-problemi bejn is-social media u dil-imġiba li qed issemmi. Iva, għax fuq is-social media mhumiex qed ikunu gwidati kif iġibu ruhom. Qegħdin waħedhom, allura qed iġibu ruhom bla doċċ jisu il-ġungla ngħidilha jiena, d-dinja tal-ġungla, mbagħad jiġu and it spills over to real life. Right. F'termini ta' kurrikulum jew ma nafx forsi inizjattivi tagħkom. Biex timmitigaw dan il-fenomenu bħalissa Malta maħniex niddiskutu ben. Akku, laqas xejn. Kien hemm qisu naqra ċaqli ħanibdew niddiskutu s-social media imma qisha waqfet ukoll mietet fuq omma. Ma mxejniex fuq, jew telfet l-enerġija, telfet il-momentu. Forsi għada petada ikun dibattitu li kolna, għax forsi nintebħu li jisma' għawda il-perikli u għahjad noqdu l-om attenti. U ma semmajnijom xkolla, ġifiri il-perikli li jem. U għatfadal ix nesplora mija. Pero nixtieq nkun naf minnaħa ta' sistema tal-edukazzjoni, jew anka forsi minnaħa ta'kom bħala skola, hemm inizjattivi biex jiġu mitigati il-perikli tal-medja soċjali? Ovvjament, nipprovaw kemm nistgħu anke bħala sistema edukattiva, ġifieri hemm dan l-isforz li nedukawhom lit-tfal, imma nedukawhom billi ngħidulhom x'inhu ħażin u x'inhu tajjeb. Jiena naħseb irridu nedukawhom iktar milli ngħidulhom x'inhu ħażin u x'inhu tajjeb għax ta' dik l-età jisimgħu lilek all right, illum jismok forsi jifmuk, forsi jemmnuk ftit, imma mbagħad jarġgħu jaqgħu fiha x'huma għalihom dik id-dinja tagħhom. Iridu iktar niżviluppawlhom ħiliet li jkunu jimmotivawhom kif taqbad tgħid, ikunu iktar kreattivi pereżempju, ikunu iktar leaders, ikunu iktar responsabbli, joħolqu ittihom dik l-apertura biex joħolmu pereżempju u biex dak li joġobhom u dak li jieħdu gost jagħmlu isek tkabbrilhom il-motivazzjoni għalih. Qed biex isek tibbilanċja dan b'affarijiet oħra li jkunu aħjar minnu u iktar healthy minnu. L-isport pereżempju nħoss li hija disċiplina importanti ħafna kull tip ta' sport. U ma neqsin minn dil-ħtieġa illi jagħmlu sport, minn dal-aptit illi jagħmlu sport, għax għallum il-ġurnata l-extracurricular huwa rik ħafna, biex naf ħafna tfal li jien għandi żewġ tfal min jagħmel il-ballet, min jagħmel il-pjano, min jagħmel il-basketball, biex kif huma it-tfal lumenu dawk li tiltaqa' magħhom inti? Ara, ħanibda fuq il-fatt li x-xedjul ta' tfal hija imballata bħalma jitana. Ovvjament, l-iżvantaġġ meta għandek hekk għandek tfal li ġili jajjew ħafna, jajjew ġifieri anke mentalment, ġifieri bħalna meta nkunu għaddejjin minn ħaġa l-oħra,
jisom li m'għandhomx dak il-ħin biex jiqfu biżejjed, ġifieri din irridu nqogħdu attenti li ma nimlulhomx, ġifieri attività waħda. Imma li jkolli tnejn, li jkolli tlieta, li jkolli 5 fil-ġimgħa kuljum għandi xi ħaġa. Anka ġifieri qegħdin ċaħduhom mill-mument illi jistgħu jieqfu jaħsbu da tfal. M'għandhomx ħin biex jifqu jaħsbu jirriflettu bħalna. U tu illi ħafna drabi nafu li t-tfal jiżviluppaw ċertu kreattività meta jkunu bored. Illum laqqas jafu jkunu bored, għas jistaw jkunu, għax kif ikunu, jridu jaraw se jabdu jagħmlu. Ġifieri dik l-ewwel waħda. It-tieni waħda tal-kompetitiva naqbel perfettament miegħek illi tfal illi jfittxu li jkunu aħjar milli kienu u li jġildu magħhom infushom, dik tagħtihom anke reżiljenza u naqbel ħafna magħha għalhekk l-isport joġobni. Il-problema hi li qisu qegħdin nitfgħu wisq importanza fuq il-medalji, fuq li nirbaħ li mhux bil-fors kifet, hemm mbagħad in-namra għalija l-ħaġa, qisu bħalna li qisu il-ħajja ssir ġirja biex nirbaħ, ġirja biex inkun suċċess u qed ninsew ir-ruħ ta' kull ħaġa li nagħmlu. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gazini rina inqas xadini u iktar nenni. Għalek, kull narda ġimma flaxija fejn id-dibattu mi kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb, wassan naqreb li l-verità. Il-kazin kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Talkies. Dalwaqt nixtieq ngħaddi għall-biċċa xogħol tas-silenzju għax naħseb dik hija nieqsa mhux biss mill-ħajja ta' tfal imma mill-ħajja ta' kulħadd. F'din l-epoka u naħseb iktar ma jmur iktar ħajkun hemm kjas għalkemm l-umenu miċ-ċirku ta' ħbieb li żhom jiena u man nies li nitħaddet magħhom jiena, hemm ħafna nies li qed ifittxu, pereżempju għandi ħafna ħbieb li meta konna żgħar ma jridux jafu bil-Knisja, ma saret waħda ġew saru kattoliċi daw. Għax iħossu li n-nar ta' ħadd li jmorru jkollhom dak il-mument fejn ma jistgħu jirriflettu, fejn hemm dak is-skiet, fejn kollox jieqaf. Ittihom ħafna tirrinvigorhom kemm intellettwalment, kemm psikoloġikament, kemm spiritwalment. U anka per eżempju, nuhu minni kull-jum nimmedita. Hija importanti li kull-jum insib dak il-moment ta' silenzju. Sa naħseb li qabel in-nies jinnaf jekk inti tkun bidwi għasaħħa tal-argument. Inti għandek ħafna ħin biex toqgħod waħdek miegħek innifsek mas-silenzju u hemmhekk isek mingħajr trid u ma tridx qiegħed timmedita. U fil-fatt għandna ħafna pereżempju nies li jisimgħu dal-podcast li jiġru jagħmlu ultra marathon, ġifieri jiġru għal sigħat twal fil-ġimgħa. U meta nsaqsihom ma x'inhu l-gost? Il-gost huwa meditazzjoni li jitlu qisu ġod il-mantra, jitlu ġo dan ir-ritmu fejn qishom jinqataw fl-aħħar minn dak l-istorbi kollu. Kemm hu importanti s-silenzju? Ħafna importanti. Dak li qed tgħid jagħmel sens ħafna. Għaliex jagħmel sens huwa l-esperjenza tiegħek, bil-forsi jagħmel sens, imma jagħmel sens ħafna fl-istampa sħiħa għaliex ħafna drabi il-bniedem meta qisu jasal fix-xifer, meta jibda jħoss li ħajtu naqes ħafna sens fiha qisu m'hemm xejn xi qed jgħix, jarġa' jirritorna lejn lajn ngħid jiena, ġifieri kollu bżonna dik. U għalhekk jien għandi ħafna tama fil-bniedem, għaliex nemmen li l-bniedem għandu xi ħaġa speċjali. Jiena bħala nisranija kattolika nemmen li l-bniedem f'qiegħ qalbu għandu l-immaġni tal-Alla u Alla dan Alla infinit, dan Alla sbuħija, aħna għandna nostalġija lieh. U din hija anke spiritwalità Awgustinjana, ġifieri l-bniedem għandu nostalġija għal daskiet li jpoġġih fil-paċi miegħu innifsu, f'kuntatt ma' dak li qed iħoss ġewwa fih, mas-sens tal-ħajja tiegħu, għandu nostalġija liha, jista' jgħaddi snin kif tgħid ġirja sħiħa ma jafx x'inhu jiġri ma ħajjiġi mument li jarġa' jħoss bżonna dik. U fil-ħajja tal-bniedem tiġi f'momenti differenti. U naħseb li fid-dinja li qegħdin ngħixu fiha, fis-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha, li ntlied bl-istorbju mhux biss storbju fiżiku, ma storbju psikoloġiku, storbju li ma jħallinix insubu l-ispirtu, nkunu f'kuntatt ma' nfusna u anke mal-oħrajn imma f'kuntatt awtentiku u ma' Alla.
Allura l-bniedem dix-xewqa nemmen li kibret iktar fih għax ma jistax joħodha for granted. Iktar ma tkun nieqsa, iktar ma jistax joħodha Ix-xewqa for hija granted. akbar. Ekku. Is-silenzju nħoss li huwa dak li jagħmel il-bniedem bniedem ukoll huwa għaliex fis-silenzju aħna kif qed ngħid, ġifieri insib li l-nifsi fija nnifsi anke jekk ma nemminx imma fija nnifsi bħala bniedem jekk nidħol fil-font ħansib dak li hu sabiħ u dak li hu tajjeb ħansib l-eruq ukoll tal-ħażin tiegħi għax aħna kollha għandna il-ħażin fis-sens l-eruq tal-lejra, l-egoizmu, li rridu nġildu miegħu. Imma għandi bżonn is-silenzju biex niltaqa' miegħu, ma nistax nibqa' fil-wiċċ jiena nimmaġina bħala immaġni qisek għandek il-baħar li mqalleb fil-wiċċ, imma inti trid issib dak il-mument li tinżel fil-qiegħ fejn hu siket biex tarġa' ssib lilek innifsek u titla' fil-wiċċ u tarġa' titħabbat mal-baħar imqalleb. Ma nistax naqbel iżjed, però nixtieq nistaqsik, allura jekk aħna bħalissa soċjetà fejn is-silenzju huwa daqshekk nieqes u n-nies qed jgħixu f'din il-kakofonija kontinwa. X'taħseb li huma ramifikazzjonijiet soċjali mbagħad is-soċjetà kif tinbidel? Għax is-soċjetà hija magħmula mill-individwi. U jekk l-individwi qed jgħixu mingħajr is-silenzju, is-soċjetà kif qed tinbidel? Nuqqas taħsib, nuqqas ta' riflessjoni, nuqqas ta' awareness tiegħi nnifsi u tal-ħażin li nagħmel u tat-tajjeb li nagħmel ukoll. ċertu individwaliżmu qisni biex nimla ħajti jew biex insib sens, qisni nibda ngħix għalija nnifsi, nibda nara kif ħanfejjaq lili nnifsi. U f'soċjetà li individwalista hekk, jiġifieri nibdew nirraġunaw, jiġifieri li hu tajjeb għalija u importanti li mhux tajjeb għalija ma jinteressanix hu. Jiġifieri l-gwerer, ċertu deċiżjonijiet li jittieħdu iktar anke biex noġbu lil xulxin għax importanti li nidher sabiħ quddiem l-oħrajn mhux. Jiġifieri qed nitilfu l-awtentiċità jekk irid. Isu li qed nosserva ħafna wkoll minn dak kollu li qed tgħid isu dan il-pattern ta' distrazzjoni. Ekku. Mid-distrazzjoni minn innifsi li ma nsibx ħin li nirrefletti nżomm li l-nifsi il-ħin kollu okkupat. Nsir workaholic. Nibgħat it-tfal noħodhom mill-iskola għal-pjano, għal-sport, għal-forsi jaraw naqra iktar mobile, bat forsi niklu xaġa flimkien imur il-ħin koll il-bot minn dak li ruq li qed issemmi inti. Għax dak li ruq li qed issemmi inti huwa diffiċli taċċessaħ għax ġeneralment ġo dak li ruq hemm jew dik line inti naħseb sejjaħ. Dik line fiha affarijiet sbieħ, ma fiha affarijiet koroħ ukoll. U isu vera sabiħ, għax isu kollox qed jorbot ma' xulxin għax fil-bidu tal-konverzazzjoni semmejt li dawk it-tfal illi meta tipprova tqarrabhom lej line ma jkunux iridu jersqu lejh għax hemmhekk hemm trauma, hemmhekk hemm il-weġa tal-papa, hemmhekk hemm il-weġa tal-mama. U huwa diffiċli ħafna, huwa ħafna iktar faċli li nagħmel satejt li sigħat nara TikTok. Ekku, bla dubju. U niġi entertained. U għax l-adulti qed ngħixu b'dak il-mod m'għandhomx gwida tfal u di tal-bikiju għax aħna kellna gwida, ġifieri ma nafx imma għal-qas jiena forsi jiena naqra iktar ma nafx. Jiena l-iktar, imma frażi li verament iddejjaqni hija iż-żgħażagħ tal-lum. Isma' xbin. Iż-żgħażagħ tal-lum qed irabbuhom l-adulti aħna qed irabbuhom. Issa jekk qed jonqsu għax aħna mhux qed immexxu. Ma nistgħux induru fuq ngħidulhom isma' xbin għamel biċċa xogħol aħjar. Naħseb l-ewwel nħarsu lejn nfusna, naħseb hemm ħafna u fl-istess ħin jira bħalek, naħseb li l-bnedmin huma speċjali, naħseb li l-bnedmin għandhom valur u l-bnedmin huma reżiljenti. Jekk tara l-istorja kara kemm il-darba bħala nies konna fi kriżi u mill-kriżi b'xi mod irnexxilna noħorġu aħjar. Però irridu l-ewwel naċċettaw li qegħdin fi kriżi biex naraw issa kif se nibdew insewwu l-affarijiet. Fuq is-silenzju, jiena li nagħmel fid-dar tiegħi fil-kuntest domestiku tiegħi huwa żewġ affarijiet. Nasib waħda mill-ewwel affarijiet li tgħallimt it-tifla kienet il-frażi konna ngħidilha attention is u jtgħidli everything. Paying attention. Mela, attention is
konna jidila, hija l-iktar ħaġa expensive li għandek inti, ma tistax taqbad tutti għal kollox u kulħadd, ma tistax tiġi distrat il-ħin kollu. U kont nispjegala daw l-affarijiet, niftakar fi żmien il-COVID. Aħna konna sakkarna d-dara xinu l-mara ħadna l-COVID, konna għoddu ġoflet, ġifiri ma fiħx ħafna iktar minn dil-kamera. U allura kellna nkunu vera disciplinati u diligenti għal kif san qasmu l-ħin tagħna. Parti mill-ġurnata ħadna l-opportunità li namlu training flimkien, namlu l-stretching flimkien, u mbagħad namlu 5 minutes meditation flimkien. U it-tifla ta' dak iż-żmien naħseb kellha 4 jew 5 talmet il-kunċett tal-meditazzjoni. Issa, it-tfal ma jitalmux mal-ewwel mhux awtomatiku, speċjalment li hemm ċertu kunċetti fil-meditazzjoni li huma pjuttost astratti u sak biżmien timplementhom. Però biex nirrinforza dak li kont għallimta u dawk l-esperjenzi li kellha, kuljum nimmedita, nistedinhom, ġieli tpoġġeħ dejja, ġieli le, imma jaraw il-missierhom jimmedita 10 minuti, 7 minuti, skont kemm ikolli ħin, jekk forsi tkun pereżempju bej meeting u ieħor, jew jekk meditazzjoni ta' filgħodu, eċetera, eċetera. Jiena meta saqsewni kieku kollok iżid xi ħaġa ma' sistema tal-edukazzjoni f'Malta, xi tkun? U l-ewwel ħaġa li ġiet nifmoħħi u naħseb tagħmel ħafna sens hija l-meditazzjoni. X'taħseb? Fil-fatt illum hemm trend illi fis-sistema edukattiva tidħol il-mindfulness meditation, li int tkun mindful li naħseb li importanti immens aħna mażżar nippruvaw nagħmluha, ġifieri hemm min jagħmilha b'mod konsistenti, mal-kbar nagħmluha mhux daqshekk b'mod konsistenti għaliex il-kurrikulum tal-edukazzjoni tagħna sfortunatament biddilna s-sistema ma l-kurrikulum għadu wisq vast, il-kontenut għadu wisq vast, allura minkejja li nafu meta tistudja s-soċjetà lejn fejn isejra llum u t-teknoloġija nafu li huma l-ħiliet l-iktar importanti u waħda mill-ħiliet hija din, propju din li huma jkunu mindful li naf fejn qiegħed mhux qiegħed inħin kollu x'imkien ieħor li aware tad-dinja ta' madwari, aware tiegħi nnifsi, aware tal-emozzjonijiet tiegħi naf nirregolhom pereżempju u dik ittielek il-mindful meditation, ittielek il-meditazzjoni. Xi ħaġa interessanti u l-mindful meditation għandha l-eruq fil-meditazzjoni nisranija, ġifieri meta tmur fil-antik fil-meditazzjoni fil-qaddisin fl-antik il-meditazzjoni li nafu llum kienet xi ħaġa li huma jipprattikawha ħafna. Apparti hekk fl-Eastern churches tagħna hija qawwija ħafna. Ġifiri għax bħal kull poplu tal-East, ġifiri anka l-insara kattoliċi tal-East u l-ortodossi. Churches tal-East qed netkellmu fuq. Għandek l-ortodossi ma għandek anka l-kattoliċi tal-East. Huma bħala poplu huma ħafna iktar spirituali, ħafna iktar meditattivi, ħafna iktar aħna iktar razzjonali bħala knisja tal-West. Ġifieri għandek l-eruq anka fil-meditazzjoni, il-mindfulness mhix xi ħaġa ġdida. Illum saret trend ma mhix xi ħaġa ġdida, hi xi ħaġa li hija nisranija ħafna wkoll. Tista' tispjega meta tajt mindfulness, meditazzjoni mindfulness, x'qed ngħidu? Jiġifieri li jiena nkun mindful ta' kull met nagħmel u ta' kull met jiġri madwar. Jiġifieri jekk qed niekol jien mhux inkun fuq il-mobile, jiena naf x'qed niekol, qed intiem dak li qed niekol pereżempju, jekk qed qiegħda nitkellem miegħek qed nagħti l-attenzjoni lilek, qiegħda nisimak u nisma' il-lingwaġġ tiegħek anka fil-ġesti tiegħek mhux biss fil-kliem li qed tgħidli. Mindful tal-emozzjonijiet tiegħi ġara xi ħaġa u jiena nieqaf u naħseb ftit x'effett ħallit fuq din u x'se nagħmel biha u kif ħa nirreaġixxi mhux inkun impulsiva. Ġifieri aħna rridu nkunu mindful f'kollox, imma biex tkun mindful f'kollox trid tibda titgħallem. Issa il-mindful meditation tallem il-kbar u l-itfal li pereżempju nieqaf nara x'qed nisma' bħalissa, nara x'qed nara tuża s-sensi prattikament. Is-sensi tiegħek tużhom biex dak kollu li qed jiġri bħalissa fir-realtà tħallih jidħol flok inti qed tgħix x'imkien ieħor fejn mhix qiegħda bħalissa.
Fantastiku. U jiena naħseb illi partikolarment it-tfal li għandhom l-ADHD, inkont tifel li kelli l-ADHD kont impulsiv, l ħsib li jiġini, jiena ħsib konna identiċi, konna l-istess ħaġa. Jek ġi ħsib, ġviri ħsib, u għajjien, mela jien irrit imwettaq dak li l-ħsib preskrivili. U din ovvjament tista' timmaġna li ommi kella parking space qudiem l-uffiċċju tas-Surmas. Issa, bizmin, ġviri jiena il-revoluzzjoni li saret f'ħajti saret meta skoprejt il-mindfulness. Kellem ġurnata fej għandi bżon, ma xalfejn, għandi bżon kelli ġifikax 23 ta' ġi. U għamil ġurnata nimmedita, u f'daqqa wahda ħassejt moħħi slowja. Għat maġrat, kan konti li ħaj, għat maġrat, u f'daqqa wahda il-ħas isa ħat mistura potenti ħafna. Daqqa wahda tibda jew jiena kelli dil-esperjenza li stajt nosserva l-ħsibijiet tiegħi għall-ewwel darba u stajt nieħu deċiżjoni fuq dak il-ħsieb. U korrett, jekk hux ġej minn xi ansjetà, jekk hux ġej minn xi inklinazzjoni li aħjar ma nsegwix jew li huwa vera importanti, mura rannantek pereżempju. Issa, u mbagħad eżatt wara nserta kienet ġurnata ftit surreali, għax mbagħad wara li għamilt xina ftit estrem sewa, għamilt xi 6 sigħat nimmedita sewa. Sibt dan il-metodu jedulu pacing meditation fejn titfa' idejk wara darek, tagħmel 6 passi f'direzzjoni u kull darba tħoss il-pass. U tħalt f'mantra insomma, u kienet spettakolarment sabiħa. Mbagħad jiena u nieżel il-tqajt id-deċet ma issa ħammur nara l-nanna f'dan l-istat li qiegħed, x'in-nanna kienet anzjana, nanna waħda mill-iktar nies li kelli qalbi, imma mhux dejjem kont inti għal-ħin li kien jistħoqilha, partikolarment għall-investiment li għamlet fija meta kont tifel. Allura ħadd l-ewwel opportunità kienet tlaqt nara n-nanna, insomma jiena biex nara n-nanna niltaqa' mat-teacher tad-dottrina li kienet Miss Pisani. U di Miss Pisani kienet fl-oratorju tal-Mosta, insomma di, u di kienet waħda mill-ftit għallima, tista' tgħidilha kien taqa' fil-kategorija tal-għallima di, li kienet tieħu paċenzja bija imma di, u kienet tgħidli li inti għax kreattiv, inti dik enerġija kollha pożittiva tali għandek toħx mela ħajlek issa nagħmlu dram. U inti ħuħsibek hekk kienet tirresponsabilità, kienet vera taf tmur minn. U insertajt magħha, konti li ma narax 10 snin. U għattela Miss Pisani, maġna għanna kien finixi daqsek ektar minna li Miss Pisani, għattela xtaqt nirringrazzjak jena, u għet nispiegala minn xie xaddej. Insomma, u bat mort dej nanna u kelli konverzazzjoni vera meaningful maħħa ħafna ek ta' xi satej 3 sigħat nżommi la idea, u jitajd li fuq it-tfulija tagħha, jien ngħidilha fuq l-iżbalji kollha li kont għamilt fl-adolescenza. Ġviri, jiena nibda sentenza u jitkompli għax nanna kienet xark, ġviri, ta' parsi mux għed tinduna, kienet tinduna kollox. Imma dak il-mindfulness, dak il-meditazzjoni, għalija kien, ġviri, biddilli ħajti. Vera nixtieq li naraħ iktar implementat partikolarment fil-kjas li għaddejn. Jisek għamilt l-istqarrijiet ta' Santu Ustinu. Jisek għamilt l-isqarrijiet ta' Santu Wistin. Mannanna. Eżatt. Fuq Santu Wistin ħan nitkellmu. Fuq Santu Wistin ħan nitkellmu. Partikolarment interessanti ħafnax. Santu Wistin jenfasizza ħafna raġuni. Imma mbagħad jasal fil-punt fej isma' raġuni sa' wassal, issa ħajkonna nieħdu l-pass li misinformat mir-raġuni imma waħda fil-raġuni u l-oħra fil-fidi. Vera nsibu interessanti u nixtieq insir nafu iktar. Ġona xi ħaġa li joġbitni ħafna fis-sens għax nemmen ħafna fiha. Intet kien hemm mument fejn ma bdejt nosserva ħsibijiet tiegħi. U naħseb dik waħda mill-affarijiet illi anke aħna bħala adulti ftit jagħmluha illi nitalmu nosservaw anke l-patterns tagħna. Ġifieri aħna minħabba traumi li nkunu għaddejna minnhom, minħabba l-istil ta' trobbija, aħna nkunu talimna patterns. Illi mhux bil-forsi kunu b'saħħithom kollha, aħna kollha għandna il-vulnerabilitajiet tagħna, le? Jekk ma nosservawx dak il-pattern u naraw b'mod oġġettiv u naraw fiex irridu nibdlu, nibqgħu nipproġettaw
l-issues tagħna fuq ħaddieħor u fir-relazzjonijiet tagħna din toħloq problemi serji għax inti jien naf, pereżempju jiena persuna li nikkontrolla ħafna lill-oħrajn. Għax insikur ħafna minħabba l-passat tiegħi, ma nistax noqgħod nibqa' ngħid għax jiena għaddejt minn dak, allura bil-forsi hekk, irid nitgħallem nieħu pass lura. Nara l-patterns ta' kif inġib ruħi u għaliex u nibda nagħmel xi ħaġa dwarhom. Issa jekk fil-passat ma kontx responsabbli għax kont tifel jew kont tifla issa responsabbli. Jiġifieri il-mindfulness tgħin ħafna f'dan ukoll. Għalina bħala għalija bħala il-meditazzjoni nagħmel kull filgħodu aħna nagħmlu nofsija meditazzjoni kull filgħodu u mbagħad nagħmlu kwart oħra fil-għaxija u mbagħad tagħmel ħiltek kollha biex issib bej nofsija u si oħra matul il-ġurnata tal-personali ngħidulu, imma dak kollu huwa meditazzjoni illi tgħinek taraf lilek innifsek u isek Alla xi qed isejjaħlek f'dak kollu, ġifieri fil-każ tagħna ovvjament għaliex nemmnu f'dir-realtà. Kif għadna fit-tieni parti nitkellmu iktar dwar Alla l-ispiritwalità, beda ħireġ bil-forsi ovvjament hija parti ċentrali forsi l-iktar importanti forsi għadik tal-identità tal-personalità tiegħek. Ġifieri wieħed jifhem. Ħanoqgħod naqra oħra mal-biċċerol tas-social media. Mela, tkellimna fuq il-problema tal-bullying, tkellimna fuq id-distrazzjonijiet, tkellimna fuq l-addictions. Nixtieq nifhem jekk fl-esperjenza tiegħek hemmx idejat ħżiena jew problematiċi jew perikolużi li qed jipproliferaw jew li ġieli nnotajt li jipproliferaw minħabba l-medja soċjali jew anke suġġetti li forsi inta dak naqra żgħar daw biex tibda tipproċesshom daw is-suġġetti. Ovvjament ġieli nsibu għax aħna qegħdin nitkellmu fuq l-adolescenti u nsejna li t-tfal għandhom ukoll il-medja soċjali f'idejhom anke jekk mhux suppost. Imma jkollok każijiet fejn pereżempju jibdew jaraw ċertu affarijiet anke jekk mhumiex pornografiċi imma huma beyond their age. Allura affarijiet li ma jkunux jafu biżjed fuqhom, jibdew jitkellmu ma' sħabhom, jgħaddu ċertu informazzjoni anke żbaljata lil sħabhom li jkunu taħt l-età, il-ġenituri tal-oħrajn ovvjament ma jieħdux gost għax inti tkun tixtieq trabbihom jew tkellimhom b'mod b'saħħtu lit-tfal tiegħek. Ġifieri għandek dik ir-realtà wkoll, il-realtà tal-pornografija meta jibdew jikbru ftit li kultant iħossuhom li daħlu li mhijiex l-ikbar realtà fejn jidħlu l-bniet minkejja li qed narawha li ma fejn jidħlu l-bniet iktar għandek ir-realtà ta' cyberbullying u ir-realtà ta' gender identity ta' ġibda sesswali. Ir-realtà ta' anka telfien tal-ħbiberija jien ngħidilha. Mela, it-tfajliet, il-ġuventur jien għandi żewġ ħuti subien u xi ħaġa li ninnota fil-ġuventuri iżbuħija tal-ħbiberija tagħhom għalihom il-ġuventur huma jikbru qishom il-ħbieb qishom ħuthom. Għal-inqasina mill-esperienza ta' ħuti jisom u tibqa dik, jisek ċertu ħbib li kellek meta kont żgħir, tibqa għalik importanti. Għal-inqas ċertu ħut għandhom din ir-realtà ta' fraternità, brotherhood ngħidilha kważi. Fejn jidħlu l-bniet ukoll hemm din ir-realtà u hija realtà ħafna iktar intima. F'liema sens, jiġifieri tfajla jew tikber ikollha bżonn illi titkellem fuq l-emozzjonijiet tagħha, fuq dak li jkun għaddej ġo fiha. U ħafna drabi jkollhom best friend li jsiru viċin ħafna ta' xulxin. Meta jkunu waslu f'ċertu żmien tal-adolescenza, kultant jibdew jitħawdu u hija normali. Jiġifieri jiena daqshekk close ta' dil-ħabiba x'jiena tratta lejn il-bniet pereżempju. Meta konna aħna f'dan iż-żmien, isek forsi kien ikun hemm min jgħaddilu dan minn moħħu, imma ma kienx hemm labeling, isek kellek din-libertà li inti tiskopri lilek innifsek ftit ftit. Mhux bil-forsi tillejbili għalilek innifsek, tagħti isem lilek innifsek. U konna gawdu għal-ħbiberija fis-sens li ma kienitx xi ħaġa rari li tara pereżempju żewġ tibniet għaddejni tfit janqu l-xulxin, ibusu l-xulxin, jinnaf torqot fl-imkien sleepovers, ikollok xi tlieta fl-istess sodda, jirrakkuntaw sa tard bil-lejl, affarijiet importanti ħafna lihom.
Qed fakkarni fuq meta jien għandi wieħed mill-ħbieb li bdejt damija u għal-Wejza. L-aħħar li kellna naqsmu sodda x'konna qed nagħmlu dokumentarju barra minn Malta jena Wejza, kellna norqdu bil-fors fl-istess sodda riqdin hekk. Bro, ersa. Imma naf, għax oħti, mbagħad jiena trabbejt ma' ħafna bniet kelli omminanti oħti, ħafna aħwat bniet oħrajn, insomma, u trabbejt ma' ħafna bniet. U kont nara din li qed di l-affezzjoni kbira, jieħdu ħsieb il-xurxin, jagħmlu xar xurxin, jgħaddu l-ħwejjeġ ta' xurxin u daw l-affarijiet. Jilbsu l-ħwejjeġ ta' xurxin. Eżatt. Jiġifieri din kienet parti mill-ħajja normali ta' tfajliet. Illum il-biża li hemm. Jiġifieri laqqas jafu x'jiġifieri pereżempju jekk tgħidilhom li t-tfajla żommi tfajl oħra, jkun hemm min jgħidlek jaq, pereżempju, għaliex? Għax qed jassoċjawha kollha ma' attrazzjoni sesswali. Allura qed jitilfu dan is-sens sabiħ ta' kif konna nesperjenza aħna bħala tfajliet ċertu intimità fil-ħbiberija. U qegħdin jiġġudikaw lil xulxin, ġifieri għall-aħħar tifla tara għaddejja jibdew mill-ewwel għax dawk lesbjani. Ġifieri aħna fl-qiegħin ngħixu f'soċjetà illi ngħidu li aħna tolleranti ħafna, ma fl-istess ħin daw il-ġudizzi u dawn il-kważi nitkażaw jew naddu żmien bl-oħrajn. Qegħdin fit-tfal tagħna wkoll, ġifieri. Ġifieri għall-aħħar tgħidilhom kontra u m'għandi l-ebda intenzjoni ngħidilhom kontra għax nemmen li kulħadd għandu d-dinjità tiegħu, kulħadd għandu dritt li jħobb, ġifieri jiena pjuttost miftuħa fuq dawn is-suġġetti u mat-tfal tagħna, imma dali jinkwetani, ġifieri għandna dal-ftuħ kollu minn għalina. Imma mbagħad hemm dal-ġudizzji kollha u daw il-ġudizzji li lilhom qed itelfuhom ħafna minn dak li għalina kien naturali. L-ewwel ħaġa ngħidulhom jiena meta jiġu qudiemi b'ċertu sitwazzjonijiet ngħidulhom ħudu paċenzja jara, jekk meta tikber tkun gej m'għandniex problema. Imma tista' tagħti ċans li jekk innifsek tiskopri sew lilek innifsek. Mingħajr dan il-bżonn qisu kważi rridu nippruvaw biex ġvissa isaret illi jisek trid tipprova biex tara li mintix. Hemm dal-pressure. U hija stramba għaliex ma kienx qabel anka pereżempju. Nota interessanti li xtinsit ma dak li qed tgħid inti dwar il-gender dysphoria. Fl-Ingilterra fl-2011 waħda minn kull 60,000 tifla, waħda minn kull 60,000 kien ikollha tħassib dwar il-ġeneru tagħha, waħda minn kull 60,000. Fi-2021 saru waħda minn kull 1,200. Ekku. X'qed jiġri għalfejn din il-qabża minix bniedem matematiku, però huwa evidenti ħafna li din hija bidla akuta, radikali u f'qasir żmien. Ara f'kull soċjetà dejjem kien hemm persuni illi huma LGBTIQ. F'kull soċjetà mill-qedem kienu jinħbew forsi ma f'kull soċjetà kien hemm persentaġġ ta' nies illi jew ikollhom gender dysphoria li ġifieri il-bioloġija tagħhom ma taqbilx ma kif iħossuhom minn ġewwa jew ikollhom attrazzjoni lejn l-istess sess, f'kull soċjetà kien hemm. Il-problema li qed naraw issa jien u anka sħabi meta nitkellmu anka ċertu psikoloġi inħossu li minkejja li ħafna mhux jaqblu magħna illi hemm problema ta' social contagion. Ġifieri mindu Malta qisu kien importanti li nagħtu vuċi lil min dejjem kien moħbi u min bata, ġifieri kien hemm batija serja f'din il-kategorija ta' nies. Imma issa tant hemm push, tant illi minn minoranza rridu nġibuha kważi maġġoranza illi mhix reali. Kieku hi reali hija hekk ma jimpurtax, imma mhix reali, hija kważi gidba. Jiena lija u tfal qed jitħawdu ħafna, pereżempju jkollna tfal b'autiżm illi għax iħossuhom differenti minn sħabhom jaħsbu illi għax flok girl huma suppost boy. U nibdaw b'dat taħwit. Għalfej jixtuq jipperpetwaw din il-gidba. U għawek forsi nishtiq niproponilek illi jista' jkun di xi naqra tpattija lill-konservattivizmu, l-Knisja Kattolika li irrepressat ċertu settur tas-soċjetà. U issa li dak is-settur tas-soċjetà qiegħed jikseb ċertu influenza. Qed jgħid isma'
ara xi tħoss meta inti kif hemm element ta' Naqbel miegħek jista' jkun, imma ovvjament at the cost għat-tfulija ta' tfal tagħna. Għaliex aħna l-għanna l-fejn għodun kelmuhom fuq li tkun eterosessuali u laqas li fuq li tkun omosessuali jew li tkun għajmin it-tfal għanna bżon intom jiena nirringrazzja l-Alla jiena l-esperjenza tiegħi ta' tfulija tiegħi jien kont ħafna tomboy, ħafna. Trabbejt mal-boys, rrid tinlaħħaq magħhom, kont inħobb ħafna l-isport, kont nispiċċa pereżempju noħroġna bil-futbol maħuti barra, aħna konna nġru barra, thank God, ġifieri kellna ħafna kontatt ma' minn fejn inti? Birgikara. Sewa. U llum il-ġurnata fil-fatt aħna jisu l-missjoni prinċipali tagħna hija il-formazzjoni ta' tfajliet prinċipalment u f'dan nisa. Jien ninsisti ħafna illi l-istudenti fl-iskola tiegħi nesponihom għal dak kollu illi huma esposti anka il-ġuventur. Fil-fatt kif tajt bikburija ngħid il-futbol team tagħna tal-iskola għadu kif rebaħ il-lig tal-iskejjel. Ġifieri aħna jien ninsisti ħafna li t-tfal tagħna ma nċaħduhom minn xejn. Huma, kull ħaġa, kull sport għandu jkun aċċessibbli għalihom, jekk kull tip ta' materja għandha tkun aċċessibbli għalihom. Jiġifieri jiena inħossni tgħidli biex inti ġejja, ma jinħossni vera fortunata li meta kont żgħira u kont tomboy. U kont, niftakar mis-Sirja li jien għandi żewġ subien u tifel biex jinkini. U kont dejjem rrid inkun bil-qalziet u tlibbisni x'dublet, pereżempju, rrid bil-fors nilab barra u jekk ommi tagħmilli il-klips f'xari kif noħroġ ninżagħhom, pereżempju, dak it-tip ta' persuna kont. Kelli libertà, kelli ħafna libertà. Ma kienx hemm dil-problema li. Minħabba li kellek din it-tendenza li qed tispjega tilbes il-qalziet, klips dejquk, ġieli għaddilek minn moħħok li kellek gender dysphoria? Kien hemm momenti meta kont ngħid tajt jiena suppost boy minn flok girl, kien hemm moment, ma ngħidx momenti ma kien hemm moment għax tant kont jien naf inħobb iktar l-affarijiet pereżempju anka tal-boys, u anka nħobb nirraġuna ħafna pereżempju. Ovvjament rabbejt anka ma' ħuti, jisuni ma kellix ħuti girls ukoll. Illi niftakarni darba kont ma nafx kemm kelli żmien ta' niftakarni nsaqsi, imma mill-ewwel għatlu li nifsi għatleta, I mean mhix żgur li mhux hekk, ma nistax nimmaġinani boy, imma jiena girl li ma nħobbx ħafna l-affarijiet wisq femminili. Taħseb li llum il-ġurnata kieku jista' jkun il-label żgur, kieku llum jiena mħawda żgur ta' dik l-età u qed nara kif ħanagħmel biex insir boy. Probabbilment. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Nixtieq nesplora naqra il-Knisja. Kif qed ngħidu kien hemm din ir-repressjoni kemm tas-sesswalità in ġenerali, kemm ir-repressjoni tal-omosessuali, u illum il-ġurnata li ma ġietx mill-Knisja biss, ġiet mis-soċjetà. U baqgħet ħafna fis-soċjetà li tgħid li illum in-nies jgħidulek u hija mhux kulħadd li jrid jagħmel ġifieri ma ddejaqnix, la ma ddejaqnix. You know, mhux għax vera aċċettajna li kulħadd differenti għax xorta ħafna nies jitqu b'oħrajn. U jgħaddu ġudizzju. Però jista' jkun ukoll hemm argumenta li dak huwa residwu tal-influenza kattolika li aħna għandna speċa daw il-normi ġejjin minn l-idea ta' ġudeo-kristjani li għallu nasma il-żwieġ huwa bej raġel u mara, xogħol dak iż-żwieġ li joħloq il-frott, u anka speċa kif inhi imqasma il-formazzjoni tal-Knisja wkoll li inti għandek dejjem il-patriarka fuq u daħweġ kollha jirrinforzaw naqra dal-istereotipi. Però issa il-soċjetà sejra n-naħa l-oħra li għandna aċċess perpetwu tal-pornografija kif qed ngħidu. In-nies qed jikkonsidraw ħafna iktar il-ġeneru tagħhom x'inhuwa. Fetta li ma kienx normali qabel.
qabel u li norma illi t-tfal iżgħar kienu jħossuhom, jekk jħossuhom pereżempju girl, kienu juru mill-ewwel kont tinduna jekk hu boj jħossu girl, ġifieri feta iżgħar tfal qegħdin ngħidu jew feta ikbar. Iż-żmien tal-adolescenza, fi żmien tal-adolescenza ma kienx hemm dan numru kbir li jgħidu illi jridu jbidlu il-ġeneru tagħhom. Ġifieri din hija fenomenu ta' issa mhux f'Malta biss. Dak li tajt nikkorrabora, ġifieri dik l-istatistika li tajtek l-ewwel hija fit-tfal. Ġifieri qabel kienet waħda minn kull 60,000. Ekku. Ġifieri hija rari ħafna u f'daqqa waħda saret waħda minn kull 1200. U antropoloġikament naħseb tagħmel sens illi mhijiex daqshekk fil-maġġoranza għax is-soċjetà kif tista' tkompli jekk inti ma jkollokx it-tfal. Issa alright nistgħu nidħlu fl-argument illum it-tfal tista' ġibhom kif trid. I mean alright. Illum. Imma bioloġikament ma setax ikollok nies li huma omosessuali pereżempju fil-maġġoranza. Għax inkella kif kienet ħadd tkompli il-popolazzjoni tikber. Li huwa interessanti ħafna. Hemm ktieb ta' J.D. Unwin li kien antropologu tal-30s, 30s, 20s, 30s, 40s. Fit-34 ma kiteb dak ktieb Sex and Culture u fih jiddokumenta l-naf 83-86 ċivilizzazzjoni u r-relazzjoni tagħhom bej is-sess u l-kultura. U li jiskopri li dejjem dak li jiġri huwa li jekk l-ewwel kultura għandha tendenza li tkun monogama, ikollha ħafna preskrizzjonijiet li jkunu pjuttost riġidi, pereżempju ngħidu għall-Griegi. Għax ngħidux il-Griegi kienu jagħmlu ħafna orġi u omosessualità u ħafna promiskwità u sabaħ dalem. Mhux eżatt vera, meta bdew il-Griegi kienu preskrittivi ħafna, kienu riġidi ħafna. Mbagħad biż-żmien saru iktar affluenti, saru kellhom ħafna iktar aċċess għall-kumdita, jiġri huma il-Golden Age, meta kellek il-Sokrates, Aristotelu dawn nies kollha tkellmu dwarhom. Dak kien fi żmien fejn kienu restrittivi ħafna. Bad biż-żmien insomma għamlu ħafna flus, konkwistaw, eċetera, saru komdi u hemmhekk isa tibda issa bil-kumdita x'se nagħmel. U jibdew jesploraw jew jesperimentaw bis-sess. U di tiġri kważi f'kull ċivilizzazzjoni li esplora da Unwin li jidher li kien antropologu Kristjan, jidher li għax hekk Kristjan, forsi mhux daqshekk importanti dik il-parti. Insomma, u eventualment li jiġri wkoll l-isfortuna hi illi iktar ma tiżdied il-promiskwità iktar tibda tintilef enerġija minn bnadi oħra, ġifieri l-politika tmur lura, l-arti tmur lura, tibda ssir repetizzjoni tal-passat u eventualment il-soċjetà titlef l-enerġija kompletament, isu tisfaxxa u tiġi mirbuħa minn ċivilizzazzjoni li qiegħda qrib tagħha. Meta qrajtu dal-ktieb, waqt li qed naqrah u qed naqra dwar Sumer u qed naqra dwar ir-Rumani u qed naqra dwar ngħid naħseb aħna qegħdin jekk mhux noqorbu jekk mhux qegħdin hemm qed noqorbu lejh dan il-punt. Però huwa fenomenu soċjali li speċa jiġi mal-fatt li inti bħala soċjetà tagħmel ħafna ġid. U kull soċjetà tipprova tagħmel ħafna ġid ukoll fl-istess ħin. Mela, x'seta tagħmel aħjar il-Knisja? F'dan il-kuntest. Ħansaqsu fuq ħafna kuntesti oħrajn, ma fuq dan il-kuntest x'taħseb? Dan il-kuntest. Jiena naħseb il-Knisja wieħed mill-affarijiet li isa biż-żmien bdiet tmur lura u nirringrazzja l-aħħar papiet. Li inalqet ħafna għal dawk li jemnu. Ġifri inalqet għajmina li jom biss. Jisna nsejna illi Ġesu ġi biex kulħadd jaraf il-verità li aħna kollha u li talla li aħna kollha għandna dinjità illi kulħadd tulit allura xogħol il-Knisja mhuwiex li tagħlaq il-bibien imma li tfittex lil kulħadd u tipprova tiltaqa' miegħu x'imkien biex takkumpanjah. U li takkumpanjaw ħafna differenti milli tpoġġi normi u tippretendi li dak li jkun jobdihom.
Jiena dejjem meta kont nagħllem l-istudenti tiegħi kont ngħidhom x'kienu jgħidulux il-Knisja ma tifhimx għax il-Knisja trid hekk u ngħidilhom ma pereżempju liema tixtieq li t-tfal tagħha jiżżewġu jissettiljaw kollhom familja sabiħa u jgħidulek tiegħi pereżempju. U mbagħad tgħidhom liema tixtieq illi t-tfal tagħha jisseparaw, titkisser il-familja u jifqu hekk. Il-Knisja tixtieq il-ġi talina, fejn żbaljat il-Knisja, illi meta nqalgħu sitwazzjonijiet reali li l-bnedmin jgħaddu minnhom għaliex minkejja li omok tixtieq l-aħjar, int mhux dejjem tagħmel l-aħjar, għax aħna bnedmin, tagħlaq il-bibien. Jekk inti m'intix timxi mar-regola, m'intix in place, mela inti isek m'għandekx post fil-Knisja. U ħafna nies bħossuhom li ma ċandhom post fil-Knisja. Li Ġesu Knisja le kien hemm majta at one point għaliex għax Ġesu li huwa viċin il-bniedem isu ħafna kienu jifmuha sa dak iż-żmien għax issa anke hemmhekk kan ħafna differenza. Imma li l-Knisja isa trid tgħidlek x'għandek tagħmel u mbagħad jekk ma tagħmilx m'għandekx post fiha. Dik kienet kera. U naħseb waħda mill-isbaħ affarijiet li għamel Papa Franġisku fil-fatt mill-ewwel beda jiddilja ma li joħroġ u forsi ma ddiljax biżejjed fuq il-Knisja fuq ġewwa li hu ħsieb lil ta' ġewwa u naħseb dan ħajamel dan jarġa' għax inti dejjem ikollok modelli differenti li jisom jaqdu bżonnijiet differenti ma dak iż-żmien il-bżonn kien il-Knisja toħroġ għan-nies u tarġa' ssib in-nies takkumpanjhom minn fejn huma. U xaġa li l-Papa kien jgħid, Papa Franġisku, li l-prinċipju fundamentali huwa l-prinċipju tal-imħabba, ġifieri jekk inti l-bniedem ma jħossux maħbub, insa milli tgħidlu. Maslow hierarchy, le, insa li tqgħod tgħidlu x'suppost jagħmel fuq x'suppost qiegħed. Ġifieri l-ewwel trid takkumpanja l-bniedem minn fejn qiegħed. U fl-aħħar mill-aħħar kif għadna anke fil-bidu, il-bniedem għandu xi ħaġa sabiħa fih, għandu ħafna tajjeb fih. Ħanerġa' ngħid Mela jkun il-punt tal-riferiment. Xi ħaġa li vera jolqotni fih u li kemm bħala filosofu u kemm bħala mistiku, bħala bniedem li kien qed ifittex il-misteru ta' Alla, kien meta jiltaqa' ma' xi ħadd, anke kompletament differenti minnu, kien jisib naqra dik l-ispark fejn ħajiltaqgħu, jarafa u jiltaqa' mal-bniedem. U dan l-ispazju tal-laqa li Papa Franġisku kien jgħid ħafna bih, ġifieri aħna niltaqgħu ma' xulxin u fil-laqa tagħna flimkien imbagħad hemmhekk hemm Alla. U xi ħaġa li kienet laqtitni anke li kien jgħidha Benedittu għax Benedittu wkoll kien qisu preparatri għal Franġisku, ma kienx tal-istess personalità, ma kienx tal-istess stil, imma t-teoloġija tiegħu hija l-pedament ta' dak kollu li jagħmel Franġisku. Papa Benedittu kien semma il-bitħa tat-tempju tal-Lut. Mela t-tempju tal-Lut kellek il-Holy of Holies li jidħol biss is-saċerdot darba f'sena. Kellek il-parti fejn jidħlu dawk li jemnu, imma mbagħad kellek parti barra iktar li kienet il-bitħa tad-dialogu tal-laqa. Ma min ma jemmenx, min mhux ludi kien jiġi jistaqsi, jiddiskuti, jiddibattita fil-faġġesu naraw at one point, ġifieri kienu jagħmluha ħafna di li jitkellem mal-orrif. Dan it-tip ta' dibattitu. Ġifieri din il-laqa għandha tkun ma' kulħadd, ma' minnu bħali ma' min mhuwiex, għax fl-aħħar mill-aħħar essenzjalment jekk jiena nemmen f'Ġesu, jiena suppost nemmen li essenzjalment kull bniedem qed ifittex. Iżda jekk inti qed tfittex, jiena rrid noħloqlok l-ambjent fejn issib xi ħaġa. U ma nafx biex ta' waqt li qed nisimgħek li qed nifhem huwa li dak li qed jiġri huwa eżatt dik il-missjoni. Fis-sens jiena agnostiku, perswas li ħafna nies li jsegwuna huma għatej agnostiċi forsi għandhom anke xi fidi differenti, però l-approċċ tiegħek li l-konverzazzjoni huwa wieħed illi min ikun qed jisma' jkun qed jisma' iktar qisu jiena pereżempju waqt li qed niddialoga miegħek inħoss li vera tismani u li qed twiġibni ma kellekx setta talking points u għat ġuan ngħidlu di. Le, vera qiegħda tipproċessa u vera qiegħda tfittex biex niltaqgħu. Ekku, u xi ħaġa sabiħa li kien jgħid Papa Franġisku wkoll u għandha x'taqsam ma' di, inti meta tintaqa' mal ieħor
ma tħares minn fuq l-isfel, tħares biex titgħallem ukoll. Ġifieri aħna jiena qed infittex ukoll. Darba minnhom wieħed mill-persuni li vera nammira Simone Kristikki li wkoll huwa bniedem li qed ifittex ħafna mar biex jagħmel irtir f'monasteru tas-Sorijiet u kif daħal għallhom jiena ma nemminx għadni qed infittex. Għalġu żewwa qiegħed f'postok għax aħna kollha qed infittxu. Ġifieri dan l-idea li aħna qed infittxu flimkien. I mean u għalhekk nistgħu niltaqgħu għandna x'nitgħallmu minn xulxin. Mela ħanadu pawża żgħira u wara l-break nsaqsik x'qiegħda tfittex eżatt. Wara l-break. Grazzi tal-li qed isegwu dan il-podcast. Infakkar, jekk tixtiequ tkunu ta' appoġġ għal dan il-proġett li qed nagħmlu aħna, inħeġġitkom biex tingħaqdu magħna bħala patruni. patreon.com/John Mallia u laqwa mezz li tkunu parti minn il-komunità, tinfluwenzaw il-komunità, tgħidu l-biċċa tagħkom, tiġu għall-avvenimenti u tagħtu sosten għal dak li aħna qegħdin nagħmlu. Qabel ma nkompli nixtieq nirringrazzja wkoll lill-azjendi li ngħiduna daqqatit tremenda sabiex nkunu nistgħu nwasslu dan il-podcast lilkom. Dawn huma sintendi il-Browns, li SS, grazzi il-Maypole, il-Bibtata tal-Alberta, grazzi il-Garmin, Wellbees.mt, Pinta Stretta Pinta Pjaċir, personalfinanceTool.com, Derek Meets 998666425 kif ukoll il-post fejn aħna namministraw dak kollu li nagħmlu minnu ċowe il-Business Labs. Ħankomplu issa jien u Sister Veronika. It-tieni parti nixtieq li nesploraw naqra iktar id-dimensjoni tiegħek bħala persuna Kristjana, bħala persuna fil-kuntest anke tal-istituzzjoni tal-Knisja. Sewwa. Għalfejn tajt ħajtek il-Knisja inti? Għalfejn? Tajt ħajtek il-Knisja. Tajt ħajti lill-Alla u lill-bniedem u lill-bnedmin. Ovvjament il-Knisja il-missjoni tiegħi inwettaqa fil-Knisja, f'liema sens, il-Knisja bħala poplu tal-Alla, ġifieri meta qiegħda nagħti ħajti qiegħda mixja jien ma' komunità, ma' poplu. Imma mhux biss għal poplu li qiegħed fil-Knisja, ġifieri jiena tajt ħajti għal bnedmin kollha. Għaliex il-mistoqsija? Mistoqsija profonda ħafna fis-sens li hija storja twila. Jiena meta kont żgħira kont dejjem kelli ċertu sensittività għal min qed ibati. Jiġifieri kont ħafna aware, kont minn dawk it-tfal li pereżempju jekk għandna persuna b'diżabilità fil-klassi nażel li noqgħod magħha. Jekk jaqla xi ħaġa nġiburha, ġifieri kindergarten at night, kont għadni vera żgħira. U din baqgħet dejjem tikber fija, din il-bżonn li ħajt intiha sens billi intija lill-oħrajn. Alla kien dejjem parti mill-istorja ta' ħajti fis-sens li jien għandi ommi reliġjuża ħafna, pjuttost konservattiva fil-mod ta' kif temmen, dejjem kelli nqa' problema, ġifieri kont nirribella l-konservattiviżmu tagħha, imma li nħossni grata lejha illi tatni l-kunċett ta' Alla. Ġifieri tatni starting point. Ma kienx biżejjed, rrid infittex, rrid insib modelli f'ħajti illi nara fihom dak Alla illi nħobb illum, Alla li huwa uman ħafna, li huwa viċin ħafna tal-bniedem, li huwa miftuħ għal kull bniedem għax aħna kollha niġu minnu, ġifieri aħna kollha għandna l-uruq tagħna fih. Imma din l-istampa holistika tal-bniedem u ta' Alla din hija vjaġġ, ġifieri din ma ġiex mill-bidu, kien hemm żmien twil fejn kont nixtieq insib il-Alla u nixtieq narfu iktar, naf f'qalbi li hemm xi ħaġa aħjar. Imma nibża minnu għax għandi f'moħħi tal-kunċett ta' Alla li jiġġudikani, li l-ħares nagħmel żball, li taf kif ġifieri kien hemm din konfużjoni, din isnirit biex insibu lil Alla infittex u nelimina affarijiet li tallimt li ma kienux dak Alla li naf illum. U dan frott ta' sfortunatament ċertu dottrina li l-Knisja għalmet u għalmet lilna, ġifieri tal-età tiegħi forsi konna bdejna noħorġu minnha, ma tal-età ta' qabli
Din hija d-dottrina li talmu, ġifieri li Alla jħares lejk imma jħares lejk biex attent x'ħa tagħmel. Illum jiena l-ħarsa tal-Alla għalija hija żgħiża ħafna, mhux għax attent x'ħa nagħmel, imma inħossni nistken fil-ħarsa tiegħu naf illi għandi ċertu sigurtà, naf illi ħares lejha xi ħobbni, illi għax qed jipproteġini għax qed jieħu ħsiebi. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq ess.com.mt. Dwar l-idea ta' Alla li jħobb, Alla li jipproteġi, Alla li jikkastiga, Alla li jikkundanna, dak il-kunċett nixtieq li nesploraw fl-imkien. Nixtieq nesplora naqra iktar. Dik l-għażla tiegħek li għamilt li tidħol f'din l-istituzzjoni. Kull għażla fiha trade-off. Le, int għandek tirbaħ xi ħaġa ma ikollok dejjem l-opportunity cost jgħidulu fl-economics. Fil-każ tiegħek l-opportunity cost x'kien? Ovvjament jiena l-idea ta' familja wkoll kienet toġobni, l-idea li jkolli tfal ukoll kienet toġobni. U dik xi ħaġa li kelli nofrija. Offrejta għaliex falla sibt xi ħaġa iktar. Hekk niddiskrivija, mhux qed ngħid hekk għax jiġifieri min jagħmel familja m'għandu xi ħaġa vera sabiħa, qed ngħid fl-esperjenza personali tiegħi. Bħala jien Veronika bl-uniċità tiegħi. Jiġifieri jista' jkun illi ħadd ieħor fi żwieġ sab xi ħaġa iktar, imma jiena f'dil ħajja sib dak illi kont qed infittex. Kif qed ngħidlek ġifieri ma sibtix mill-ewwel. Għalfejn l-istituzzjoni li tappartjeni għalija inti ma tħallikx tagħmilhom it-tnejn dawn l-affarijiet. Għax ma sax tagħti kompletament lilek innifsek, di bħal meta tiżżewweġ u jew ħadd tagħti kompletament lilek nifsek lil-mara jew inkella u lil-uliedek jew inkella jien naf tagħti kompletament lilek nifsek ma tistax lil żewġ nisa, pereżempju. Forsi din hija distinzjoni bejn vokazzjoni u xogħol? Le, ovvja, il-ħajja tiegħi ma narix bħala xogħol, nara bħala vokazzjoni, anke x-xogħol li nagħmel nara bħala vokazzjoni, nara bħala missjoni. Fin anke meta nagħllem, anke bħala kap ta' skola, ma narix is-suċċess tiegħi mhuwiex illi nkun kap ta' skola tajjeb li jien naf ikollu isem għax huwa tajjeb sempliċiment biss fil-leadership tiegħu fl-edukazzjoni, ma nħossni illi nkun tajba s-suċċess tiegħi meta inwassal il-ferħ tal-qatijaj ma' Ġesu lil dawk illi qed naqdihom fix-xogħol tiegħi. Nasblar tiddiskrivina naqra dan il-ferħ. Il-berħ ukoll semmejtuli. U li għandek din il-missjoni illi dan il-ferħ b'xi mod ħadd ieħor jiġi infettat, forsi infettat mhux taqwa kelma, imma jiġi jkun hemm xi osmożi bejnek u l-persuna l-oħra u tieħ dan il-ferħ. Dan il-ferħ li inti tħoss, prova ddiskrivih lili illi jiena persuna agnostika u dan il-ferħ jekk inħossu ma nafx, ħanajtek. Ara, jiena jisu ntqajt miegħu dan il-ferħ meta ntqajt mas-sorijiet tagħna. Ġifieri jiena meta bdejt insir nafhom sorijiet żgħażagħ, tfajliet żgħażagħ li saru sorijiet u jien kont ngħid imma ġifieri daw fiex qed isbuh il-ferħ tagħhom. I mean, id-dinja torik mod ieħor ta' kif għandek tfittxi l-ferħ u ma kont nara li jsibuh f'ħafna sempliċità fil-biberija ta' flimkien u fl-jfittxu lil Alla flimkien. Ġifieri kellhom għan wieħed li qed jgħixu għalih u qed jagħtu ħajjithom u f'dik l-għotija ta' ħajja tisibu ħafna ferħ. U jiena peress li nkont diġà kelli din ix-xewqa li nagħti ħajti very early on in life, isni il-ħaġa irreżonajt magħha kien hemm reżonanza. Minn fejn jiġi dan il-ferħ. Ħankun onesta meta bdejta din it-triq ma kellix il-ferħ li għandi llum, għax inti fil-bidu struggle biex tidħol fija biex tifhem li tittati lilek innifsek ma tkunx egoist, li tirbaħ, li tfiq minn ċertu traumi, li tirbaħ lilek innifsek, għal-bidu l-mixja hija struggle sħiħa. L-imparti kienet l-iktar struggle għalik? F'liema sens l-imparti tal-mixja? Tgħidli fil-bidu
kemm għana l-clutch il-fers kienet biċċa xogħol ġan. L-imparti ta' dak l-ewwel ftit passi kienu l-iktar laborjużi. Il-parti aħna jidula tal-formazzjoni, ġifieri. U għalfej? Għax taħdem ħafna fuq hekk innifsek. Ħafna titaħdem. Fuq xiex kellek taħdem? U fuq li ma tgħix għalik innifsek biss għax inti bħalma meta tiżżewweġ tista' tiżżewweġ u tgħid fuq l-artal li ħatati ħajtek lil persuna l-oħra u mbagħad tiġi assiju no u tibda tiġbed lura u da jiġri lil kulħadd jiġri lilna wkoll. Ġifieri sakemm titgħallem inti tkun persuna li vera tagħti ħajtek, li vera taħseb iktar fl-oħrajn milli fik innifsek, illi jekk ħadd ieħor iweġġak tkun kapaċi taħfirlu, dawn huma affarijiet kollha illi huma kbar. Illi l-ewwel nett trid timmatura anka fl-affettività tiegħek, fil-psikoloġija tiegħek, trid tilkseb ċertu bilanċ, tirregola iktar l-emozzjonijiet tiegħek, mhux tirreaktja jien persuna li kont nirreaktja ħafna pereżempju. Xi ħadd jgħidlu xi ħaġa, ħa nirreaktja. Titgħallem taħseb dak li konna qegħdin ngħidu anke fil-bidu. U din hija għall-bidu tkun vera tqila, x'inti ma tkunx imdorrija daqshekk. Kien hemm mument fejn baħt li l-personalità tiegħek imsawra b'tali waqt li inti ma tgħix għal ħadd ieħor, tgħix għal Veronika. Imma sa jkollok tgħix għal ħadd ieħor u ġejt f'din il-kriżi fejn dunet li inti qiegħda f'salib it-toroq issa. Il-kriżi iktar kont inħossa meta kont nara li jisni qed nipprova jisni huma mhux qed jirnexxieli biżejjed, jisni qed neħel. U teħel minħabba esperjenzi anke personali tal-passat tibda teħel. Il-mikrofon għadha vjer. Tkellimna tajjeb tkellimna anke fuq patterns li inti jkollok minħabba li tkun tallimt b'ċertu mod ta' kif tirrelata li tibda tara li mhix selfless laqas xejn jew mhix, you know, u trid titgħallem mod ieħor. Dejjem iktar kienu l-kriżijiet għax jiena fil-verità l-passjoni tiegħi dejjem kienet illi di xi ħaġa li kienet dejjem u għadha sal-lum ġifieri, pereżempju, waħed minn persuni li nammira hija persuna li qiegħda fil-proċess tal-beatifikazzjoni, Sister Claire Croquette, din hija sor Irlandiża żagħżugħa, pjuttost żagħżugħa, li mietet f'earthquake, f'terremot, imma talmet minn persuna li kienet diva, ħin kollu trid l-attenzjoni fuq anfisha, daħlet fil-komunità u talmet verament tagħti li l-anfisha u jiena nħares li ngħid jiena fadalli ftit ieħor imma jien hemm irid immur taf kif. Ġifieri dejjem kienet ispirazzjoni kbira għalija li bniedem ikun kapaċi jgħix għal ħadd ieħor b'dak il-mod u dik it-tieni ferħ, jiena li ngħix għal ħadd ieħor it-tieni ferħ. Li nagħmel ħadd ieħor ferħan, pereżempju at one point nidu ngħid. Ħasaqsik għadha l-ekwilibrju li l-ekwilibrju li nasal għalih huwa kif inti ikollok dissoluzzjoni ta' self-interest tiegħek. Sawa? Li l-punt ta' referiment tiegħu huwa jiena min jien u jiena x'għandi bżonn. Li titneżża minn dak il-ħtieġa li taqdi lilek innifsek u taqdi l-komunità. U fl-istess ħin iżżomm personalità, x'inti ċarament għandek personalità, huwa ċar ħafna li inti taf minn taf xi trid, eċetera, eċetera. Però fl-istess ħin is-servizz tiegħek qed tgħidli li mhux lejk imma lej il-komunità. Kif issibu dan il-bilanċ bejn iżomm il-personalità tiegħek u fl-istess ħin ikollok l-interess tal-komunità l-ewwel? Ara, hemm żewġ affarijiet importanti fil-ħajja tagħna kollha. Aħna bħala ħajja reliġjuża l-iskop tagħna huwa biss u s-sejħa tagħna biss li ngħixu dak li suppost kull bniedem jipprova jgħix u li nfakru lil bniedem suppost qiegħed jgħix. Jiġifieri mhix kwistjoni ta' xi ħaġa ogħla jew aħjar, hija ħajja li fiha isna fukkati fuq dak li suppost il-bniedem qed jgħix biex nfakru isma' attent hemm xi ħaġa oħra titlifx ħajtek, you know? Issa iż-żewġ affarijiet li nħoss li jgħinuni nkun jien u jamnuni iktar b'saħħti f'dak li jien u iktar jisni niżviluppa dak li jien
hija dak li konna din nitkellmu qabel, ir-riflessjoni, il-meditazzjoni u fil-każ tiegħi it-talb, jiġifieri relazzjoni tiegħi ma' Alla, importanti ħafna lija, u relazzjoni tiegħi ma' nies illi qegħdin ifittxu l-istess bħali u li huma il-ħbib tiegħi wkoll. Jiġifieri Sant Wistin għandu dal-kunċett tal-ħbib li jfittxu lil Alla flimkien. Jiena lija dik hija importanti ħafna. Jiġifieri fil-ħbiberija insib appoġġ xi ħadd ieħor li miexi miegħi qed jakkumpanjani, illi jisni I bounce myself with the other person, jew group of persons. Allura nibqa' jien, ovvjament, għax jiena anke permezz tal-oħrajn nibqa' f'kuntatt miegħi nnifsi. Dawn huma l-appoġġ tiegħi biex jiena mbagħad nista'. Tista' spjegadi kif tibqa' f'kuntatt miegħek innifsek trammi tal-oħrajn? Għax jien meta qed nitkellem anke issa li qed nitkellem miegħek qed insib lili nnifsi wkoll. Qed tifhimni x'qed ngħid, ġifieri meta qed nirrakkonta lili nnifsi, jien insib lili nnifsi. U għalhekk importanti relazzjonijiet ma' oħrajn sinifikattivi f'ħajjitna x'aħna meta qed nirrakkuntaw lilna nfusna niskopru minn aħna x'irridu x'nixtiequ. Mela, ħankompli nistaqsik xi affarijiet dwar l-istituzzjoni tal-Knisja. Xilja kritika komuni għall-Knisja hija li mara ma tistax tkun saċerdot. U li din hija xi ħaġa sessista, xi ħaġa patriarkali, xi twieġeb? Ngħidlek il-verità fuq dal-punt pjuttost konservattiva jiena f'liema sens. Jiġifieri jiena nifhem tal-argumenti li jgħidu iva ma daw l-argumenti huma argumenti biex l-irġiel dejjem jibqgħu fil-wiċċ u dejjem jibqgħu huma dominanti, nifhem daw l-argumenti kollha. U hemm xi ftit verità. Hemm xi ftit verità li vera kapaċi jkunu dominanti fil-Knisja l-irġiel sfortunatament bħal fis-soċjetà wkoll. Imma strutturalment, hawnhekk qed strutturalment il-Knisja ma tippermettix lilek pereżempju tkun saċerdot jew kappillan. Imma li l-fatt li l-irġiel kapaċi jkunu dominanti anke fil-Knisja ma kif taqbad tgħid mhix raġuni biżżejjed biex ninsew illi aħna bħala nisa u l-irġiel bħala rġiel fil-Knisja għandhom ruoli importanti differenti. F'liema sens, anka fil-Vanġelu ġifieri naraw għadin illi Ġesu kellu dixxipli nisa u appost l-irġiel. L-ewwel dixxiplu li der wara l-mewt kien Marja Maddalena li kienet mara. Mela l-importanza tan-nisa hija kbira għal Ġesu, imma ma kinux jagħmlu tnejn l-istess affarijiet. Għaliex? Għaliex il-mara għandha dan l-aspett ta' il-fatt li l-mara tagħmel ġisimha għandu spazju għat-tarbija. Imma rridux ninsewhom dawn l-affarijiet, ġifieri f'dal sens inħossni konservattiva mbagħad, ġifieri aħna rridu nġibu kollox l-istess, mentri fil-verità anke bioloġikament ir-raġel mara mhumiex l-istess. Psikoloġikament il-mod ta' kif jaħseb raġel kif taħseb mara hemm ħafna studji li huma differenti mhux għax wieħed inqas mill-ieħor, imma xi jikkumplementaw il-xulxin. Il-ġisem tal-mara għandu jagħmel spazju għat-tarbija. Allura l-mara fil-psikoloġija tagħha hija dik il-persuna illi tfakkar mhux għax ir-raġel ma jirdx ikun hekk, imma l-mara tfakkar fil-bżonn tal-kompassjoni, fil-bżonn tas-solidarjetà, fil-bżonn li tieħu ħsieb il-vulnerabbli. Ir-raġel għandu rwol tiegħu. Jekk nitilfu X'inhu l-rwol tar-raġel? U għalfejn taħseb li dan ir-rwol il-psikoloġija tar-raġel, bioloġija tar-raġel tagħmlu iżjed kandidat tajjeb biex ikun saċerdot, kardinal, eċetera. Ma ngħidx li tagħmlu iktar kandidat tajjeb biex ikun saċerdot, kardinal, eċetera, u ma ngħidx li l-qudiem qatt forsi mhux se jkun hemm assis in-nisa minkejja li teoloġija kattolika hekk tgħid u ma taċċettax. Però u inti tikkonkorri bħalissa inti taħseb li hija tajba. Għalhekk għaliex m'għandix problema, x'tant nara żbuħija fis-sejħa tal-mara fih dan il-Knisja. Xi ħaġa li hemmhekk imbagħad hemm problema li għadna peress li hija dominata mill-irġiel jisu qatt m'hemmx biżejjed spazju għan-nisa minkejja li effert se ikun hemm dan bħal fil-politika bħal kull aspett fis-soċjetà, imma anke fil-Knisja sfortunatament. Imma tant nara żbuħija f'dak li tista' tagħmel il-mara u tant jinfulfilt b'dak li nagħmel jiena. Illi nħoss li kieku dan jintilef biex jiena mbagħad
naqdi l-Ministeru tas Saċerdozju, per eżempju, rrid inqaddis, rrid inqari, li hu kollu importanti, inħoss li mbagħad ħanitlef minn dak li qed nagħmel jien illum ma sax tagħmel kollox, ħaniftehom. Kieku it-tnej kolkom l-għażla? Ma nafx ir-raġel biex jagħmel dak li nagħmlu aħna bħala nisa, mhux ma jkunx kapaċi ta' imma Sessista bil-kontra, sister. kultant, Ma taħsibx li nqara nħu ħsieb in-nies jien? Le, naħseb li r-raġel jitgħallem ukoll jieħu ħsieb u irġiel jiena nara mill-ġenituri, ġifieri hawn irġiel li huma iktar kompassjoni mill-mara tagħhom ġieli, jew iktar kapaċi jieħdu ħsieb it-tfal min-nisa tagħhom. Ċarament, meta sirt nafek, bli naf dwar l-istorja, inti perfettament kapaċi tmexxi skola, per eżempju, perfettament kapaċi tkun leader, hija ċara. Allura għalfejn m'intix kapaċi wkoll tkun leader ta' parroċċa, per eżempju. Dik il-mistoqsija li kapaċi, naħseb inkun kapaċi, ovvja. Mhux naħseb inkun kapaċi, bla dubju, għax l-iskola hija parroċċa wkoll, jiena lija. Eżatt, allura għalfejn il-Knisja ma tagħtikx dik l-opportunità. Hija mistoqsija teoloġika, ġifiri il-Knisja dejjem żammet li la darba Ġesu għażel lil 12 raġel biex imexxi l-Knisja, allura l-Knisja ħatibqa' fuq dawk u li l-mara għandha il-post tagħha wkoll. Li mhuwiex inqas minn tar-raġel il-problema dejjem kienet. Isu li poġġejna ir-rwol tal-mara meta Ġesu rina stess billi der l-ewwel Marja Maddalena. Il-qisu rwol tal-mara huwa inqas. Qed tifhimni il-biża' tiegħi mbagħad jekk irid nitkellem mhux b'mod teoloġiku ma b'mod uman, il-biża' tiegħi hu illi dak li naraw fir-raġel fil-Knisja, ħanajt fil-Knisja. Il-klerikaliżmu, illi rrid inkun nikmanda u isu l-mara tħoss li biex ikollha post fil-Knisja trid tagħmel hekk. Kultant dik tbeżżani jiena, u li kultant nibża li l-mara tiġġieled daqshekk għas-saċerdozju meta jiġġieldu għas-saċerdozju propju għax tħoss li biex ikollha post fil-Knisja fi għandha vuċi trid tkun bħal raġel. Mentri jiena ngħid jien irid inkun mara u jrid ikolli post li ħaqni bħala mara. Mhux it-tieni postok biex tgħidli, orrajt mela ara issa ħantik posti ħalli jkollok il-post. No, oħloq il-post tiegħi. Il-post għalija, il-post li vera jixtraq li. You know what I mean? Ma nafx x'qed niftijem ta' xu naqra komplikat bħala ħsieb. Mela, kien hemm żewġ partijiet minnu li nista' nidentifika. Waħda hija li speċjal l-inkwiet tal-maskulinizzazzjoni tal-mara li biex tibda turi ċertu patoloġiji li jisoltu juru l-irġiel li huma dominanti meta dik id-dominanza tmur naqra perverti ftit ruħa, sewa jisiru ktar autorevoli, jisiru bullies, jisiru ultra kompetittivi, egoisti, daw l-affarijiet speċa li nidentifikaw fl-irġiel, speċa tinkwieta l-nisa mbagħad iħossu fl-aħħar mill-aħħar qegħdin mela sara qegħdin fit-tiġrija aħna nibdew nġibu ruħna l-istess. It-tieni ħaġa inti għalik qed tajt isma' jien għandi rwol importanti ħafna, forsi intom ma tarawx daqshekk għax minix il-persuna fuq l-artal, minix il-persuna li qed joħroġ fil-gallerija fi Pjazza San Pietru, minix il-persuna li jiena daqshekk imma niżgurak illi għandi rwol femminili tiegħi u dak ir-rwol femminili tiegħi jien inħobbu ħafna u nixtieq illi anzi tuna aktar spazju biex ikollna fejn inkattru l-ġid permess għal-rwol femminili tagħna. Ekku, u li nistgħu nsemmu leħinna li pereżempju fil-Knisja mhux dejjem, pereżempju hawnhekk inti student lili, imma kemm ikollna opportunitajiet bħala nisa reliġjużi pereżempju illi meta jkun hemm ċertu dibattiti fil-Knisja u hekk illi niġu mistidna aħna pereżempju, il-maġġoranza assoluti jkunu saċerdoti jkunu ġiel. Hemm nuqqas kbir u dik jgħidha kritika tiegħek dija? Ejwa, kritika tiegħi. Jiġifieri meta inti m'intix tagħti spazju għan-nisa jew l-ispazju huwa vera limitat, għandek isek pulmun imma pulmun wieħed li qed jaħdem, il-pulmun ieħor mhux qed jaħdem. U għalhekk imbagħad ċertu problemi u ma narawx l-istampa sħiħa għax maħniex narawha flimkien. Mela, il-Papa l-ġdid, l-ola raġel fil-Knisja, l-ola persuna fil-Knisja, Papa ġitu Amerikan għata ħafna żmien il-Peru bħala missjonarju. U bħala isqof ukoll.
u bħala jisqof fil-Peru, huwa persona li rib ħafna ma' Franġisku, huwa persona li għandu sem vera faqassa, Papa Leo 14, sabiħu l-jum. U bniedem li ħafna jisetu jaħsbu li meħabba rubija tiegħu ma' Papa Franġisku huwa Papa li se jkompli l-menu l-istess mixa, jkompli jibni fuq dak li il-pedament ta' Franġisku li huwa interessanti ukoll, però hija forsi digressjoni xi naqra kif tajt, gossip. Ma nafx ta' fulħuħ ġili insertaċi intervista ma' ħuħ. Da għandu ħuħ, maga Republican, Trumpian, ġifiri jgħot jitrolja l-Democrats fuq Twitter u hekk, ġifiri ħuħ. Ovvjament, issa waqaf spiex ta' għal, ma konx naf li għanna hija ħajsa l-papa spiex ta' għandu intervista vera ħelwa u maħna ħafna beda jgħid, istraħi minnu beda jgħid, xin sirt naf li hija tal-papa x'ma kienx qed jistennew għalih ħwaħda. Ekku. Bdejt nifraħ u mbagħad daqqa waħda qabditu fewġa dwejja. Għalax issa jenda sekk liftu l-ħija, da meta ħanerġa' nara issa. Insomma, mela, inti l-aspettativi tiegħek għal dana Papa Leo 14. Jiena nemmen li kull papa huwa uniku jkollna bżonnu fi żmien li jiġi. Jiġifieri nemmen li ħajkompli fuq il-passi ta' Papa Franġisku ma mhux biss. Sawa. Jiġifieri fis-sens li jiena ċerta li mhux se jabbanduna l-fqar, li ħajkun viċin il-poplu għax diġà kien viċin il-fqar fil-Peru, ġifieri bħala ġeneral Agostinjan dar ħafna missjonijiet. U dejjem iddiskrivawh bħala persuna viċin tan-nies, ġifieri dak l-aspett ta' Papa Franġisku nemmen illi ħajkomplih. Però nemmen illi kellna bżonn issa at this point xi ħadd illi jarġa' jaqqat lil minu ġewwa fil-Knisja, għaliex fil-Knisja wkoll hemm ir-realtà tal-lemin u x-xelluk. Meta tajt lemin u xelluk, ġifieri huma riflessjoni ta' ħsieb lemin ħsieb xellugi f'termini politiċi. Iva. Sfortunatament kien hemm ħaqqa ovvjament Papa Franġisku ma ddejjax u għamel sew u dak iż-żmien kellna bżonnek illi jagħmel dak li kellu jagħmel u jirfes il-kallu ngħidu bil-Malti ta' ħafna oħrajn mingħajr ma qatt jagħti każ. Kif l-ifsu tal-kallu? Biddel ħafna affarijiet biddel ġifieri da jinnaf il-fatt li mar joqgħod f'post differenti, illi kien jilbes b'mod differenti, il-mod dak li kien jgħid, illi ħin kollu jikkritika fuq il-klerikaliżmu, jikkritika l-Knisja. X'kien jikkritika dwar il-Knisja u l-klerikaliżmu? Il-klerikalizmu din l-idea li aħna qegħdin hemm fuq il-Knisja magħluqa, il-Knisja li tpoġġi l-liġijiet fuq il-bnedmin imma u tinsat tfakkarhom li fuq l-imħabba tagħha li hija l-iktar prinċipju importanti qabel kull liġi oħra. Kien isejjaħ li aħna ma nistgħux nkunu dwana fil-qrar pereżempju, ġifieri li inwaqfu lil dak li jkun milli jidħol f'dan il-misteru ta' Alla u f'din il-laqa ma' Alla. Ħadem ħafna fuq il-problema tal-abbużi sessuali, fuq l-abbużi finanzjarji. Jiġifieri għala ħafna tajn. Ovvjament mhux kulħadd ħagost bih, tgħidli ma mhux sew għamel bla dubju. Imissa at this point għandna bżonn il xi ħadd illi jaħseb fuq l-unità u l-komunjoni ġewwa l-Knisja wkoll. U ma setax ikun bniedem aħjar minn Agostinjan. Issa tnajdu x'in Agostinjana forsi kollu ferħana ħafna li tal-Papa, għaliex għalina l-aspett ta' komunjoni u s-sens ta' komunità u li noħolquha ma' kulħadd imma, ġifieri nibdew minn ġewwa, imma ma tridu nfittxuha ma' kull bniedem. Hija xi ħaġa sabiħa li nħoss il-Knisja llum għandha bżonna wkoll. X'inhuma l-iktar affarijiet li l-Knisja hija diviża fuqha? Issues bħal pereżempju meta ħareġ il-littra Amoris Laetitia, il-fatt li qal il-Papa li nies li jkunu divorzjati u raġaw
miż-żewġin ma jistgħu jitqarbnu skont il-kuxjenza tagħhom, ġifieri l-bniedem iridu nħalluh iktar fil-kuxjenza tiegħu u nakkumpanjawh. Dan l-istil ta' Papa Franġisku huwa l-istil ta' Ġesu wara kollox, ġifieri inti l-bniedem mhux poġġilu regola hemm fuq u taqtalu rasu meta ma jilħaqix, għax aħna ħafna drabi jiena kien hemm xi ħadd kien Din l-argument, naqbdu speċa dal-argument biex nifhmu x'qed jiġi ġewwa l-Knisja. Bħali u naħseb bħal ħafna oħrajn. Naf li hemm dan il-kumbattiment u isem dan il-frizzjoni bej dawn il-fazzjonijiet, però ma nafux eżatt kif dawn il-konflitti, dawn il-tensjonijiet jippreżentaw ruhom. Issa inti qed tgħidilna qed ittina eżempju. Allora forsi tajjeb li nesploraw fih dal-eżempju biex naraw l-imħuħ differenti fuq iż-żewġ naħat kif qegħdin jaħsbu. Mela għandek il-Papa li qed jgħid isma' jekk inti divorzjat u rġajt iżżewwiġt u tħoss illi inti tixtieq tkun parteċipi fl-Ewkaristija, mela fidejk. U dik hija xi ħaġa li hemm nies fil-Knisja li mhux bidhomx. Iva, mela għandek in-nies fil-Knisja li jimxu ħafna mar-regoli għaliex anke jibżaw illi dak illi tradizzjonalment aħna irċevejna isna qed inreduh. Ġifieri li l-affarijiet mhumiex daqshekk ċari. Meta inti qed takkumpanja l-persuna, m'intix qed toħroġ linji gwida għal kulħadd u jekk ma tilħaqhomx allura inti barra, jisek għandek xi klabb li trid tissegwi dawk ir-regoli u jekk ma tilħaqhomx inti barra. Allura ikunu jridu ċar x'inhu ħażin x'inhu tajjeb huma ta' dik il-mentalità. Tajjeb ħażin. U importanti qudiem il-poplu da jkun ċar biex ma nħawdux il-poplu. Mentri Papa Franġisku jitlaq minn pożizzjoni oħra, l-poplu trid talmu jfittex, trid talmu jagħmel il-mixja, trid takkumpanjah, trid twasslu bil-mod għall-verità. Mhux minn fuq l-isfel, imma mill-mixja tiegħu jasal għall-verità. Nassubi li l-argument kontra. U tifforma il-kuxjenza tal-persuni, u tifforma l-kuxjenza biex imbagħad ikun jistgħu jiddeċidu huma. Però nassubi li l-argument l-oppost tal-konservattivi jgħidulek, le, sisteru, minn fuq għal-isfel. Alla jispirana, mbagħad aħna huwa xogħolna li namplifikaw dawk l-istringenzi, għax huma stringenzi, illi Alla denota. Kif jista' jkun li l-bniedem bil-fallibilità kollha tiegħu, bid-djufiji kollha tiegħu, f'daqqa waħda isir il-punt ta' referiment għal dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin. Mela ħaninsew sister illi aħna istituzzjoni illi għandna memorja ta' 2000 sena u din ilna naħmuha da żmien kollu u da is-sisin tagħna huwa ara xitħa għax qed tnimi ta' xi kardinalu qisni. Għala? Mark Lawrence jgħidaw l-affarijiet ukoll. Fuq qed nimi tal-Mark Lawrence u qasnaf tajjeb ħafna. U dan is-fissisenti għawet insibu li hemm ktieb illi daw ispirat mill-Ispiritu Santu. Kif nistaw nħarkuhom daw il-pedamenti? Ma nistawx, qed nipperikolaw. Naħseb dak huwa l-argument oppost. Ħanajdlek, dak huwa l-argument oppost, imma min qed jargumenta hekk ma sibx qed jifhem l-ispirtu li bih mexxa Papa Franġisku. Fis-sens illi Papa Franġisku ma qalx dak li kien ħażin sar tajjeb. L-ebda mument ma qala din. Imma qal li rridu nibdew minn x'imkien ieħor. Ma nistgħux nibdew mill-liġi u ninżlu għall-bniedem u l-bniedem dejjem injassruh. Imma rridu nibdew mill-bniedem u bil-mod inwassluh għal dak li hu tajjeb għalih. U jnejnu lilu jaraf x'inhu tajjeb għalih. Xi ħaġa importanti wkoll li rridu nifhmu illi vera li hemm affarijiet illi ilhom snin twal ċari ħafna fil-Knisja. Pereżempju, ħanaqbad ma' din, ġifieri jekk inti separajt u qiegħed f'relazzjoni oħra, inti isek qiegħed f'adulterju mela inti ma tistax titqarben. Alright? Di dejjem kienet ċara fil-Knisja u kellek ħafna nies li tbedu minnha għaliex ħassewhom milli huma qishom il-black sheep qed inċaħdek minn xi ħaġa. Qisu kważi bħala kastik tal-li inti ma bdejtx ir-regoli. Meta Alla
irrid jersaq viċin il-bniedem. U daw it-tip ta' il-mod dal-mod ta' kif inġibu ruħna ibiet lill-Alla minn mal-bniedem, tgħidli orrejt mela kollox jott le. Imma inti l-ewwel trid xi ħaġa importanti li bħala nsar aħna nemmnu li Alla jirrevela ruħu fl-iskrittura, ma jirrevela ruħu fl-istorja wkoll u fil-bniedem. Jiġifieri jint ma tistax tibqa' tinterpreta l-iskrittura skont iż-żminijiet tal-bieraħ. Inti trid tara Alla x'inhu jgħidilna llum f'każijiet fejn għandna daw is-separazzjonijiet kollha ta' nies li huma mweġġajn illi jista' jkun kellhom raġunijiet validi ħafna għalfejn ikunu separati, għalhekk nagħmlu differenza, għalhekk il-Papa ma qalx ismani kull minnu separati jew kull minnu diversitu żewweġ jitqarben, le. Irid jimxi bil-kuxjenza. Jekk jiena naf illi jiena m'għadniex mal-mara x'inqlib tal-mara, hekk għal-gost, għal-pjaċir tiegħi, mod. Imma kien hemm ħafna separazzjonijiet, pereżempju xi ħaġa li l-Knisja tgħid ukoll, illi ħafna mill-annullamenti illi hawn illum huma żwiġijiet annullati għaliex ħafna nies ma kellhomx preparazzjoni biżżejjed għal żwieġ. Ħafna ġifieri numru kbir. Għaliex mela għandna problema, mela għandna nies li mhux akkumpanjati biżżejjed qed infalluhom għax maħniex nakkumpanjawhom biżżejjed meta jiġu biex jiżżewġu bil-Knisja pereżempju. Imbagħad meta jfallu nitilqek waħdek. Għax inti ma tistax titqarben, ma tistax iqqat ma xorta ma tistax titqarben laqjed dik is-sitwazzjoni u se jiġri issa għax ħanibqa' fiha dik is-sitwazzjoni issa qiegħed ma' mar oħra, nħobba, għandi familja, allura issa jiena l-omri barra. Irridu nistudjaw Alla x'inhu jgħidilna llum fis-sitwazzjoni tal-lum. Ġifieri mhux għax jinbidel dak li hu l-aħjar. U l-konservattivi x'qed jgħidu? Li issa la divorzjajt u issa la deċidejt tażel x'min bejn li kollok mara u familja ġdida jew il-Knisja. Dik hija il-pożizzjoni tagħhom. Ifhimni, mhux kulħadd jirraġuna hekk, imma għandek min il-pożizzjoni tagħhom hija ħafna riġida u ġifieri li għandna bżonn gwidi ċari, issa forsi Papa Franġisku se mar l-estrem liħor, ġifieri ħalla kollox u meta tħalli fidejn il-bniedem biss. Ma naħsibx li jagħmel dejjem hekk, ta' ġifieri kien hemm gwidi ċari u kien hemm. Imma pereżempju Papa Franġisku meta tkellem fuq l-omosessuali jagħmilha ċara min jien biex niġġudika lil min huwa omosessuali. Ma qalx isma' all right, mela issa l-omosessuali nibdew iżewġuhom bil-Knisja, ma qalx hekk. Imma l-aċċettazzjoni, pereżempju li tbirek koppja omosessuali kien hemm ma kbir fuqha, u bdejna ngħidu ismani, tbirek karozza, tbirek dar, u tbirek allura l-persuni ma sax inbirkuhom, all right, kien hemm l-argument minti qed tbirek laqda ta' bejniethom, mhux qed tbirek lilhom għax lilhom tista' tbirikhom. Ġifieri dan l-ħafna. Papa Franġisku kien dak il-persuna l-importanti li nirbaħ lilek l-ewwel. Hemm min jgħid li hemm kritika li tgħid li dak huwa pandering. Tista' tikkritika b'dak il-mod, jiena ma naraħx hekk. Jiena naraħ illi għaraf li Ġesu kien l-ewwel ma jagħmel ifittex il-bniedem, jipprova jiltaqa' mal-bniedem fejn hu. U minn hemm jgħidlu jimxu warajja. Ejja nibdew nimxu. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ, u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li se tinqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Mela nibdew bil balla. Sewwa, ma nafx minn fejn, ma nafx eżatt mill-imparti, nifsa naraw. Ma nafx għax rajt il-film The Seventh Seal. Le. Sa, hemm xena. Fejn inti għandek dan il-kavallier, kun jismu Antonius Block, u da jkun qed ikun id-disprat ħafna, tkun fi żmien fejn il-Black Plague, u l-qassis li jkun qed għandu li fil-fatt ma jkunx qassis ma jkun il-mewt infisa. Jgħidlu, I cry to him in the darkness, but it's as if no one was there. Għalfejn Alla ma jurix li l-nifsu l-nies li b'disprament kbir ikunu qed ifittxuh.
Għalfejn Alla ma jorwix li l-nifsu, għalfejn naħna bil-kontra l-mistoqsija, għalfejn aħna minkunu f-situazzjonijiet fejn ma narawx lill-Alla, ma jirnexxinniex narawh. Momenti kbar ta' dlam, per eżempju, fejn jina per eżempju, jekk nieħdu silta mill-Vangel, għandek is-silta ta' id-disċipli temmaw li għadhom kif tilfu lil Ġesu, qiegħed ħdejhom qed jitkellem magħhom, qed jiddiskuti magħhom u daw ma jarfuhx. Jien naf Ġesu ġej fuq il-baħar imqalleb fil-tempesta u jaħsbuh fantażma. U din tiġri f'ħajjitna u ġifieri aħna ma jfissirx li Alla ma jirrevelax ruħu lilu lilna, imma kemm aħna attenti, kemm qed infittxuh ta' vera, kemm aħna rridu nsibuh. U r-rivelazzjoni tal-Alla fl-istorja tiegħi, għax Alla jirrevela ruħu fl-istorja ta' poplu, jirrevela ruħu fl-istorja ta' poplu, jirrevela ruħu fl-istorja ta' kull poplu u jirrevela ruħu fl-istorja tiegħi. Biċċa, ġifieri hemm progress bħalma hemm f'kull relazzjoni. Minkejja dan jista' jkun hemm momenti fejn jiena nemmen falla nħobbu lill-Alla u jiġuni momenti fejn ma narfux xorta bħalma ġral disċipli temma u sina di ġrat li fajti. Ma nkunx nista' narah, għax ma nkunx nista' nifhmu, ma nkunx nista' nifhem il-loġika tiegħu. Għaliex bniedem li għadu tant żgħir pereżempju jmut, għaliex irid ibati daqshekk u jmut, u narah ibati, u narah imut pereżempju. Kien hemm momenti fejn dħalt f'dan id-dlam u ma stajtx insibu lill-Alla. Mbagħad jiġi momenti fejn nħoss li qed iweġibni. Biħsieb li jiġini f'moħħi, b'risposta li nsib, imma rrid ikolli il-paċenzja li noqgħod mal-mistoqsijiet. Il-paċenzja li noqgħod fid-dlam ukoll. Sintendi, inti huwa evidenti li kellek din l-esperjenza, kellek din ir-revelazzjoni, għamilt il-mistoqsijiet u kellek it-tweġibiet li inti tħoss f'dak li nassumi tiddeskrivi bħala ruħek, dil-konnessjoni inti x'imkien arafta u għadek tgawdi minna sal-lum, għax għandek dan il-ferħ li tixtieq taqsam. Però wkoll tkellimt ħafna drabi ma' nies fuq partikolarment dan li qed insaqsik. U jgħidulek ma jien vera fittixt. Fittixt, tlabt, mort il-knisja, staqsejt u ma stajt insib xej, ma kien hemm xej, ma kienx hemm mument fejn Alla ma wurix li l-nifsu li u jiena stajt nkun konvint. U allura għadni qed infittex u dik it-tfittxija f'ħafna nies ġib ukoll ċertu ansjetà, partikolarment jekk ikunu jixtiequ illi jkunu għaddej minn xi avveniment traġiku f'ħajjithom u daw jixtiequ illi jiddewwu naqra. Ma nafx jiena nsejba terribilment inġusta biex ngħid il-verità. Inti x'taħseb? Jiena naħseb illi t-tfittxija ta' kulħadd hija differenti skont l-istorja, skont il-personalità tal-persuna li qed ifittex, jiġifieri hemm diversi elementi. Per eżempju l-mudell ta' Sant'Agustin huwa mudell ta' persuna li dam ħafna jfittex, fittex ħafna postijiet żbaljati, sa ma sab fil-post fej kellu jfittex u jgħid fittix ħafna barra minni u sibtu ġewwa fija pereżempju. Diffiċli nagħtik risposta għaliex hawn min idum iktar minn ħaddieħor, naħseb illi huma elementi differenti, jiena ma naħsibx illi Alla ma jkunx irid juri lilu nnifsu lill-persuna, ma hemm ħafna affarijiet li jimblukkawna milli narfuh lil Alla fil-ħajja tagħna. Tista' tkun l-istorja tiegħi stess. Jista' jkun il-fatt pereżempju li jiena s-sigurità tiegħi hija fir-raġuni tiegħi u nibża nagħti dak il-pass li nafda u meta inti qed tipprova tirrelata ma' xi ħadd li huwa ħafna ikbar minnek, li r-raġunament tiegħek huwa tikkusu ħdej l-infinità tiegħu. Tikkusu ġifieri. Vera tikka. Tikkusu, super tikka sfiex. Super tikka ħdej l-infinità tiegħu.
Iġifieri skont milli ma toroq għattaddi biex tasal għandu. Ġifieri Sant'Agustin jgħid issa dak għaref kbir u filosofizza u ħareġ ktib fuq it-Trinità li iktar ħaġa diffiċli li tistudja fil-twemmin tagħna bħala Nsara. Imma jgħid jekk tifhmu lil Alla mhux Alla. Si comprehendis, non es Deus. Bravo. Diki. Which kind of brings me to għal-bicċa li jmiss. Li għaxħana namlu vera l-almu tagħna biex niddiskrivu waħda Alla. U meta naqra Sant'Agustin, ngħid manka Sant'Agustin għal-isma' biex għandek l-erfuman tista' inti tpoġġi bil-qiegħda tikteb, tiddialoga u tiffilosofizza u permezz ta' xjenza u ta' kalkoli divers, dejjem ħad tifhem iktar x'inhi l-eżistenza u dejjem ishom ħajkbru l-frontieri ta' dak li inti tifhem u dejjem ħad kabbara, però mbagħad tiġi f'punt fej ħajkollok tuħu pass. Fej minnhom qiegħda fir-raġuni u l-oħra qiegħda fil-fidi. U jgħid dil-biċċa xogħol li speċjalna kif għadna li jekk tarfu, jekk tifhem, si comprehendis, mela dak mhux Alla. Però aħna u bagħad hemmhekk isni nara paradoss. Il-paradoss li meta inti tkun tfal jgħidulek isma' Alla huwa missier fil-fatt kuljum konna ngħidu pereżempju l-iskola il-missierna, dan il-missier iħobbok, dan il-missier ikun qed jara inti x'inti tagħmel, jagħtuk din l-impressjoni li isma' daqt jagħmel teli, fl-aħħar inti ħatlesti minn hawnhekk, ħatmur ħdejh u ħajaqralek naqra il-pedina. Naraw x'bilanċ għandek, u jekk il-bilanċ tiegħek ikun ħażin ħafna, jiddispjaċini imma jitfak l-infern. Naf li dak li għadni kif għad, forsi nistema naqra ta' karikatura, però nisħaq ukoll illi dak li ġejt ma'allem dwar Alla meta kont tfal adolescenti semmek tal-lim, mhux il-bogħod ħafna minn dak li għadni kif iddeskrivejt. U dak jagħmel ħaġa waħda partikolari f'moħħi illi l-ewwel fija nfisa dik il-ħaġa fija ħafna kontradizzjoni, Alla li jħobni jibatni l-infern, Alla li jħobni u qatel il-xaħat li naf f'ħafna agonija, leġa daw l-affarijiet huma jikkontradixxu xulxin, u dawk il-kontradizzjonijiet iġallu li nemmen li l-Knisja hija xi naqra superstizzjuża, banali u daw l-affarijiet kollha. Xemm minn dak li jiena dwar dik id-deskrizzjoni li huwa mhux minnu, illi huwa inkorrett, illi huwa baxx fl-analiżi tiegħu? Li naħseb illi fil-fatt jiena nitkellem anke fuq innifsi fuq it-tfulija tiegħi, din semmejta u ġifieri li sakemm skoprejt Alla li nħobb illum ħad li żmien, ġifieri kienet mixja twila u għalhekk illi jiddependi ħafna anke fuq l-istorja tal-bniedem, l-istorja tagħna. Ġifieri hemm ħafna fajt li jistgħu jimblukkawna milli nafdaw u nagħtu dak il-pass ta' fiduċja. U ma nabqgħux biss fuq ir-raġuni. U fosthom hija dan li qed tajtint li jien personalment affettwani wkoll din l-immaġni li konna ningħataw ta' Alla. Forsi aħna ilħaqna l-aħħar żmien tagħha din, illum il-ġurnata hija ħafna aħjar il-mod ta' kif nagħlmu l-itfal huwa differenti ħafna milli kif kollu jistaqsi student issa Alla minnu x'taħseb li għajdi? Naħseb Alla jħobbni, Alla għax ħin kollu ġifieri huwa dan li ħin kollu nitimgħuhom illi jiena maħbub minn Alla, li jiena jinsabiħ, li jien minn nifsi jien tajjeb. Anka meta nagħmel ħażin, jien nibqa' tajjeb, hemm xi ħaġa ġewwa fija li għandha valur enormi, illi dan Alla li hu infinit jien qiegħda fih. Kif tirrikonċilja daw it-tfal at some point jekk speċjali ma huma ħintegraw f'moħħhom isma' sister Alla jħobbni, Alla jħobbna, Alla jetem biex jisqina bl-imħabba. F'xi punt daw f'ħajjithom żgur ħajltaqgħu ma' traġedja.
F'dak il-punt ħajġu fi kriżi bejn dak li għattalhom inti jew għattalhom il-formazzjoni reliġjuża tagħhom u dak li qed jesperjenzaw. Kif jiġu rrikonċiljati daw iż-żewġ affarijiet? Ara, l-ewwel nett xi ħaġa importanti dak li nemmnu aħna dwar il-missjoni tal-Knisja nippruvaw nagħmlu aħna. Aħna nakkumpanjawhom b'mod personali, nakkumpanjawhom fi grupp l-istudenti tagħna u nibqgħu nakkumpanjawhom anke wara żmien tal-iskola. Biex f'kull mument li jiġu fih huma dejjem huma akkumpanjati fil-mixja tagħhom u jiena nista' nara illi dan qed jagħti ħafna frott. Aħna għandna ċentru wara l-iskola. Meta tisma'hom jitkellmu fuq il-fidi tagħhom, fuq il-mixja, hija profonda ħafna, ġifieri jitkellmu fuq livelli kif qed nitkellmu aħna. Ġifieri dawn qegħdin nitkellmu fuq żgħażagħ ta' fl-20 tagħhom, mhux iktar. Għaliex tajnihom din il-bażi ta' minn Alla u dik baqgħet magħhom. Ovvjament meta jiġu f'mumenti diffiċli ħajjiġu b'daw il-mistoqsijiet u dak huwa l-mument li nkomplu nakkumpanjawhom, li nkomplu ngħinuhom ifittxu ir-risposti fl-istorja personali tagħhom. Din hija l-akkumpanjament li l-Knisja għandha tagħmel u li sfortunatament hija nieqsa ħafna fuq dan il-livell profond. Rid ngħid xi ħaġa oħra u ħarġet li moħħi at the same time. Fuq din, propju fuq din, ġifieri qisna l-immaġni differenti li qed nagħtuhom ta' Alla llum. Din importanti. Tanti ingrained. Sfortunatament għax lek qisu l-istudenti tagħna ilaħqu żmien ieħor, imma fl-istess ħin xorta hemm ċertu dilemmi, ċertu kontradizzjonijiet. Pereżempju jien kelli waħda mill-istudenti tiegħi illi kellha gender dysphoria. U kienet ilha mintu kienet żgħira, allura aħna ovvjament għalina dik kienet sinjal li probabbilment vera din it-tifla. U għenni akkumpanjajnija, jisna posponejnija ħafna biex din ikolla żmien tagħha mingħajr labeling u mingħajr illum huwa ġuvni, ġifieri għadu jiġi u nitkellmu, niltaqgħu, ġifieri għadna f'kuntatt. U niftakar li kien hemm bżonn li jien bħala soru npoġġi bil-qiegħda ma' din dak iż-żmien tifla u ngħidilha Alla jħobbok. Le, inti tagħmel xejn ħażin għax qed tħossok hekk. Kellha bżonna. Għaliex għatem dawn din il-konfużjoni fuq fejn jidħol Alla u jien inħoss li aħna bħala reliġjużi u għalhekk inħoss li għal-nies nirrappreżentaw il-Knisja. Minkejja li aħna bħala reliġjuża twildet bħala sfida għall-Knisja ġerarkika, ġifieri aħna maħniex parti mill-Knisja ġerarkika. Ir-reliġjużi mhumiex parti mill-Knisja ġerarkika huma l-isfida tagħha. Bħala reliġjużi aħna tista' tespandi fuq dik mela. Ma kelli ebda idea. U din interessanti u għal-qalbi ħafna wkoll. Jekk tiftakar fl-istorja ta' San Franġisk kien jgħix fi żmien fejn il-Knisja kienet ħafna legalista, fejn saret ħafna sinjura, fejn tilfet is-sens tagħha, literally. U dan x'għamel, dan beda jgħix il-Vanġelu. To the letter ġifieri, li ġifieri jrid ikun fqir fost il-fqar, neżal ħwejġ kollox, rema kollox, ma rrid ikollu xejn x'jaqsam, imma ma rridx ikun barra mill-Knisja. Ġifieri jrid ikun jibqa' parti bil-Knisja imma jkun sfida għaliha biex ifakkara suppost qed tgħix. U il-missjoni ta' reliġjużi hija propju dik illi aħna nfakru li l-Knisja ġerarkika biex ma tinsiex illi aħna ġejna biex naqdu mhux biex inkunu moqdija, pereżempju. Allura nħoss illi aħna bħala reliġjużi, ġifieri minkejja illi aħna din hija l-missjoni tagħna u din iħossuha t-tfal x'għoshom ħafna viċin tagħna. Huma għalihom nirrappreżentaw il-Knisja, sa ċertu punt allura jien nista' nitkellem fisem il-Knisja u nsarraħlek qalbek. Imma fl-istess ħin iħossuna ħafna iktar viċin mill-Knisja, ma nafx inti tifhem. Għax in-natura ta' minn intom hija minn fejn ġej l-eruq tagħkom ġejja minn dak il-post fejn qed ngħixu l-Vanġelu bl-aktar mod jew li jirrifleti l-iktar radikali. U għalhekk għedlek li l-missjoni tagħna nħossha li tant sabiħa u unika li ma nejra l-ħadd iktar, ħankun onesta.
Mela, għalfej għazilt tkun Agostinjana? Għazilt nħabba il-tfittxija tal-la fl-imkien. Għalija tfittxija tal-la li tinkludi kemm il-moħħ u kemm il-qalb u mal-ħbieb hija importanti ħafna għalija. Mela, ħaraddi sal xaġa li kurrenti. Sewa, hija raġuni għalfej konna l-tqajna oriġinarjament jira u inti. Minna kan sallem ukoll il-ġajel li laqqatna. Malaj jek, żewġ sentenzi ġajel kif kienet l-iskola. Intelligenti, tħobb targumenta wkoll. Għandi idea. Studenta li tuħu gost tal-lima, tuħu gost li jkollok fil-klassi. L-esperienza tiegħi eżatt identika. L-lum il-ġurnata li bdiet magħna mhux ħafnilu, saret lead producer fuq il-każin. Hija persuna li tajta numru ta' sfidi apposta biex nara kemm għandha x-xewqa illi titjib u kolli ngħid li għamlet biċċa xogħol spettakolari ġejjel. Mela, l-eutanasja. L-argument prinċipali tan-nies li qed jipproponu l-eutanasja jiena nħossu għall-kompassjoni. Illi xi ħadd illi għaddej minn dbatija kbira u li f'dik id-dbatija la jara li qatt tista' tkun aħjar. U għasa tisib sinifikat fija. Aħna bħala soċjetà, jekk aħna vera nemnu fil-ħniena, fil-kompassjoni, għanna nagħtu l dik il-persuna l-għażla illi jittermina ħajtu. U jittermina allura dik is-sofferenza. Xi twieġeb? Mela, ħanibda billi ngħid għaliex fil-programm Każin ovvjament ma kellix ċans nopprofondixxi biżejjed u xi ħaġa li nħoss li kienet importanti ħafna li ngħid u nixtieq ngħid illum illi nibda billi ngħid illi jiena nifhem u nħoss mal-bniedem illi jgħajja fid-dbatija, illi ma jkunx jiflaħ ibati iktar, li jkun jixtieq li d-dbatija tispiċċa li tieqaf. Nejtu kollina persuna li għaddejt minn dbatija personali li akkumpanjajt nies li qegħdin ibatu, jiġifieri minix waħda għax ovvjament kien hemm min qal għax ma nafx jiġifieri, u nifhem għax meta tkun qed tiddibattita bil-loġika jisek ma jkollokx biżjed dan l-ispazju li turi li aħna bnedmin, u ġifieri aħna qegħdin nitkellmu fuq bnedmin u rridu nifmu il-bniedem fejn qiegħed. U propju għax naf kemmi diffiċli naf li jekk ikun hemm dil-għażla ħankun qed impoġġi extra burden fuq min irid joħodha. Ħanispjega. Il-fatt li jiena m'għandix l-għażla biex immut, jiena naf l-unika triq hija li ngħix. U nixtieq illi miegħi waqt li qed imbagħti ikolli nies li jħobbuni, li jissapportjawni, jkunu hemm għalija. Dik hija l-unika triq. Jekk ikolli ċans illi immut, ħadd iftaħ li bieb ieħor li fih jien irid nasal għal deċiżjoni li hija perikoluża fuq diversi livelli, hija perikoluża fis-sens li jiena nista' nħossni egoista jekk ma nagħmilix. Għax ħanabbil il-ħaddieħor u dik waħda mill-iktar problemi li jħossu nies li jiġu dipendenti, nies li jkunu vulnerabbli. Ġvidi żgur ħanaddi minna. U qed tagħtini way out. Allura ovvjament ħaniġi f'mument fejn anke jekk il-familjari jixtiequni nibqa' ma xi ħobbuni u jixtiequ jew gawduni, jien qed tagħtini way out u allura ħanaħsibha imma ra xkun flit daħħaltni fih. F'mument fejn jien vera vulnerabbli. Għax aħna qegħdin ngħidu li jkollok il-kompetenza li tiddeċidi iva. Qas meta tkun 100% b'saħħtek, kultant ma jkollok il-kompetenza li tiddeċidi, jaħseb wara meta tkun f'dik il-vulnerabilità. Mela qed nitkellem fuq kif nara l-kompassjoni għal dawn in-nies jiena. Ħanibda minn hemm. Imma mbagħad għandek argumenti oħrajn, u ġifieri l-ewwel nett. Qegħdin nifqu fuq il-kompassjoni għax mbagħad hemm il-konsiderazzjonijiet l-oħrajn, slippery slope, il-kura paljattiva, eċetera, eċetera. Ġifieri
nixtieq nieqaf naqraw. Iżak li qed tipproponi inti huwa li mela jekk jiena għandi din l-għażla, mela issa jiena għandi qisu kważi għandi żgur l-obbligu li naħsibha issa. Ekku. Għandi l-obbligu illi ngħid ma isma' jiena forsi peace fuq it-tfal għandhom ħajjithom, naħseb nkun naqra egoist jekk nibqa' hekk u da jagħtik isser ħajtu ġejju sejjer għalija. Però fl-aħħar mill-aħħar jekk jiena nixtieq ma għamiltu dal-kalkolu u nixtieq ma nkunx ta' pis għall uliedi fl-aħħar jiem ta' ħajti, nixtieq li tifla ngħidilha isma' tinħobbok, ejja nqattaw l-aħħar ġurnata flimkien għax jiena għadha ddeċidejt li ħan iddipartixxi. M'hemmx għalik univers, dinja, possibilità fejn dik il-ħaġa isseħħ u sseħħ fit-tranquillità, isseħħ mingħajr pressjoni. Ma taħsibx? Mingħajr pressjoni le, ma naħsibx. Naħseb pressjoni dejjem ħajkun hemm u din narawha għalkemm aħniex nitkellmu biżejjed fuqha narawha minn pajjiżi oħra illi n-nies iħossu din il-pressjoni. Apparti l-ħafna raġunijiet oħra għalfejn iħossu pressjoni, ġifieri il-pis finanzjarju pereżempju ta' li tibqa' inti tgħix. Imma l-ikbar problema li għandi jiena hija l-fatt li u di ma rridux nitkellmu fuqha għax mill naqru l-bibien meta nibdew nsemmuha, illi il-mument li inti tajtni din inti qed tgħidli illi f'mument vulnerabbli bħal dan jiena jew ħa nagħmilha mod ieħor, nipprova nispjega mod ieħor. F'soċjetà fejn aħna kollha niġu f'mumenti vulnerabbli, sewwa ta' vulnerabilità. U f'soċjetà fejn minu vulnerabbli qiegħed jitwarrab diġà ħafna u qed iħossu waħdu ħafna, pereżempju f'Malta l-istatistika turi li n-nies li ħossuhom waħedhom fit-2022, aħna qegħdin 2025, l-istudju sar fit-2022 il-percentaġġ ola sew, ġifieri għandek over 50% tal-Maltin li jħossuhom waħedhom. Li hija percentaġġ ikra ħafna. Ġifieri diġà għandek nies illi huma vulnerabbli għax qed iħossuhom waħedhom. Għandek nies illi qegħdin naraw ukoll illi għandek numru ta' nies illi qed jagħmlu suwiċidju u l-ammont ta' suwiċidji li kiber u l-ammont ta' meta tipprova tagħmel suwiċidju. Attentatu hija. Qed l-attentati ta' suwiċidju li huma over 500 u li mhumiex kollha rrapportati. Jien dak jinkwetani ħafna, ġifri f'soċjetà Maltija illi n-nies qegħdin ħossuhom daqstant vulnerabbli, qed intuhom soluzzjoni li biex fil-vulnerabilità tagħhom imutu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Li kieku però insolvuhom daw il-problem li qed tgħid. Insolvu li n-nies dan il-pattern li n-nies qed iħossuhom iktar waħedhom dik tonqos, insibu mezz u nsiru b'soċjetà iktar interessana minn xulxin. Is-saħħa mentali nagħmlu impenn nazzjonali u ntejbuha. Jekk dawk it-trends jaqbdu direzzjoni fl-oppost, tħossok iktar komda li tiddaħħal l-eutanazja? Min ħanħossni komda qatt u ħanispjegalek għalfejn. Imma naħseb illi jekk naħdmu fuq dan b'mod serju, f'soċjetà li tkun iktar solidali ma' xulxin, li turi iktar kompassjoni ma' xulxin li ma tħalli l-ħadd waħdu,
ma naħsibx li jkun hemm ħafna nies li jixtuq jagħmlu l-eutanasja. Minn dak li qed jgħidu n-nies bħalissa wkoll, ħafna nies jibżgħu jmotu. U jibqgħu jiġġieldu sal-aħħar biex ma jmutux. U jibqgħu iħossu l-bżonn li jkunu mal-familjari tagħhom li jħobbu. Jiġifieri nemmen illi f'soċjetà li tkun iktar solidali, li s-soċjetà tagħna m'għadix solidali, daqskemm konna qabel żgur u qegħdin naraw trends bħal dawn li semmejna. Nemmen li ħafna nies ma jmorrux għal dik l-għażla. Il-maġġoranza assoluta ta' nies ma jmorrux għal dik l-għażla. Sissa tinkelmek mhux bħala nisranija. Għaliex ħafna jgħidu dik hija l-opinjoni tiegħek żomm malik. Imissa ngħidlek għalfejn. Le xifri żomm malik, qed tinsaqsik. Le, ma għajmin qed ngħidlek. Mela, li xort hemm raġuni għalija għaliex ma rridx soċjetà fejn il-bniedem ħossu waħdu. Allura jħoss il-bżonn li jmut iktar malajra xi tbatija iktar diffiċli meta tkun waħdek pereżempju, jew meta tħossok burden fuq l-oħrajn. Imma nikkonsidraw f'din l-ipotezi li qed nagħmlu. Li qed ngħixu f'dinja ideali. Li qed ngħixu f'dinja aħjar għall-inqas fejn aħna iktar solidali fejn li mhix dinja possibbli fl-aħħar ma konna. Ġveri mux bħalli kiku għet najdu sma sa jiġu l-aljeni u jamlu solidali. Le, konna, aħna, minn fina għanna din il-kapacita. Issa, eja najdu nsiru iktar solidali u jonsu n-nies illi jishtiqu l-eutanazja. Pero jkun baqa minnom. Minkejja illi kunem n-nies maġburin madwarom, minkejja illi ikunu jħossu għan parti mill-komunità, mill-familja u kollox, imma l-uġi huwa kbir wisq u jixtiequ li dak l-uġieħ jittermina. Għalfejn, skont inti, għandna xorta ngħidulhom le. Mela, l-ewwel qed trid niċċara li dak li qed jiġi propost mhuwiex eutanasja għal minu muġuħ mod li ma jiflaħx l-uġieħ. Imma għal min għandu marda terminali, qiegħed fl-aħħar 6 xhur ta' ħajtu, għandu 18 sena, eccetera, eccetera. Jiġifieri laqqas biss qegħdin nikkonsidraw l-uġieħ jew le, jekk għandek l-aħħar 6 xhur ta' ħajtek u inti dipendenti, anke jekk m'intix muġuħ, anke jekk għandek il-mediċina biżżejjed biex ma tkunx muġuħ, xorta tista' tiddeċiedi li tittermina ħajtek. Ħanibdew minn hemm. Li għandi ħafna problemi fuqha. U ħanibda mill-fatt tas-6 xhur li nafu illi jistaw ma jkunux veri u ħafna drabi ma jkunux eżatti. Meta qatt din il-ħaġa qalu għax studjawa ħafna, li s-6 xhur ma waqgħux mis-sema, imma meta ngħidlek li persuna li qalulu ħajgħix xarej għax 3 snin 4. U komuni ħafna, hija ħafna iktar komuni mill-nies jasbu dik. Tifhem, ġifieri inti tajt il-ħajja tal-bniedem. Meta seta' jgħix iktar dan il-bniedem, seta' jgawdi iktar affarijiet, inti kellek esperjenza nafal minn taħseb. Forsi tajjeb ittina naqra l-ispjega l-eżempju. Jiena kont viċin ħafna ta' Jerome. Jerome kien bniedem intelligenti ħafna, kien jagħmel dat tip ta' dibattiti, kont nħobb nitkellem ħafna miegħu, kien bniedem li jfittex, bniedem profond ħafna. Illi bata ħafna, ġifieri u ġieħ kellu. Il-cancer spiċċa fl-għada mu mifrux fl-għada, ġifieri kellu ħafna ġieħ. L-esperjenza, l-fatt li jiexa sħiħa sal-aħħar, tat paċi lilu l-familja. Ħaġa li qegħdin ngħidu aħna hawnhekk u jekk nagħmilha jien lilek kif ħa naffettwak mhix vera, aħna netwerk ta' nies. Il-bniedem ma jgħix fuq island waħdu. Aħna netwerk ta' nies, jiġifieri mhix vera li jekk inti tażel li tmut minn se taffettwa lil ħadd. Barra minn Malta l-istudju juru, fin-Netherlands, fl-Awstralja juru illi il-bereavement huwa ħafna iktar komplikat għal familjari illi jitilfu l-xi ħadd bl-eutanasja. Illi ddeċida. X'inhu dak l-istudju tista' taqsmu naqra ma nafx jekk forsi mhux qed tiftakar bħalissa. Aqsmu miegħi ħalli nkun nistgħu nitfgħu fil-description ħalli ovvjament nissustanzjaw dak li qed tajt u dak li jkun jista' jara. Għalih nifsu. Ekku. Jerome li kien hemm l-argument ta' mhux kulħadd kellu l-fidi ta' Jerome, allura mhux kulħadd kien lest li jibqa' sal-aħħar u ovvja jiena nemmen li l-fidi tagħtik ħafna iktar saħħa. Ġifieri inti li inti temmen li Alla jħobbok li qiegħed miegħek dik ittik is-saħħa biex tkompli tgħix.
u biex tkompli ssib sens. U din hija xi ħaġa li nħoss li hija importanti. Viktor Frankl għandu ktieb, kien kiteb ktieb illi u sab beda terapija, Men Search for Meaning, u kien fil-kamp tal-konċentrament u beda jinnota li n-nies kollha li kellhom sens fil-ħajja kienu jiġġieldu biex jgħixu f'sitwazzjoni ta' dbatija enormi li b'mod normali tkun tixtieq tispiċċa. Anke jekk kien hemm min jagħmel suwiċidju f'sitwazzjonijiet bħal dawk, imma min kellu sens rid jibqa' jgħix, ġifieri nemmen li min għandu fidi u min kellu sens għalfejn jgħix aktar faċli għalih minkejja d-dbatija. Imma nemmen ukoll illi f'soċjetà fejn ngħidu illi il-ħajja tista' tnaħħija jekk dbati, għandna problema kbir oħra. Ġifieri min inti bħala gvern biex tgħidli min qed ibati l-iktar. U allura min għandu dritt inaħħi ħajtu. U din hija problema reali, tanti problema reali li slippery slope hija effetta dil problema reali. Għaliex fil-bidu ngħidu ta' irid ikollok 6 xhur biss ħajja, marda terminali, mbagħad jibdew ġejjin l-oħrajn jgħidulek inti kien hemm każijiet li daħluhom il-qorti, ġifieri jien għandi diżabilità, mela inti min inti biex tgħidli jien fadalli dak fadallu 6 xhur u grunċjat fis-sodda, ma jien fadalli ħajti ngruċċjata fis-sodda. Mela dak għandu dritt u jien m'għandix. Ovvja li ħajinfetħu il-safeguards, u bat fejn ħanifqu, ġifieri kull min ibati għandu dritt imut. Importanti għawek nissottolinjaw li mela inti għandek per esempio il-Kanada fejn ġara dali għattajt inti. Li jissa Kanada jiddibattu sma' fi-2027 jista' jkun tgħaddi bill fejn inti anke jekk għandek depression akuta u taħseb li ma tistax tikkumbattija. Tista' tagħżel l-eutanasja. Però mbagħad hemm territorji oħrajn, pereżempju New Zealand, li daħlet fi-2019 u s'issa għadhom l-istess parametri li qed ngħidu se ndaħlu aħna. Kien hemm riflessjoni interessanti li hija invertita r-riflessjoni li jkun hemm is-soltu li hija is-soltu ngħidu isma' il-pazjent jaf iħoss il-pressjoni illi jittermina ħajtu biex ma jkunx ta' pis. U dak ġeneralment huwa l-argument li nisma', però inti għamilt argument il-kontra, li isma' il-pazjent forsi jrid jitlaq għax xeba. Imma da ħalli marka fuq il-familja tiegħu, fuq uridu, fuq il-komunità. Però mbagħad l-argument lura huwa allura jiena ħanoqgħod imbagħti biex ħadd ieħor ma jħoss in-nuqqas tiegħi. Hekk spiċċajt issekwestrat emozjonalment minn persuni oħrajn. Mela jiena mhux bniedem m'għandix is-sovranità tiegħi. Isu jiena laq iċ-ċirku għaw, ġifieri għal min qed ngħixu. Dak li kont qed ngħid fil-bidu, ġifieri f'soċjetà individwalista li qed ngħix għalija nnifsi, ma dik għandha ħafna konsegwenzi, ġifieri. Ħafna konsegwenzi, relazzjonijiet li ma jaħdmux, relazzjonijiet li jinkisru ħin kollu, nies li qegħdin nibatu diġà minn ħafna mart mentali. Ġifieri dbatija mhijiex biss ta' tmiem il-ħajja, hemm ħafna dbatijiet oħra li qed naraw fis-soċjetà tagħna llum. X'ħan nagħmlu bihom? Ġifieri din is-soluzzjoni għad dbatijiet li hawn illum, din is-soluzzjoni qed nagħtu, dak huwa l-argument, u ġifieri u ħaġa oħra, ġifieri l-validità ta' dbatija. Tgħidli inti għax temmen. Imma ġifieri il-ħajja mhux hekk magħmula, ma nafx, imma jiena qatt ma ntqajt ma' bniedem li ħajtu kienet sabiħ biss, pereżempju. Is-sens tal-li ma rridx imbagħti, ġifieri rrid naħrab kull dbatija. L-ansjetà li qed tinħoloq ma li ċken dbatija, nuqqas ta' reżiljenza. X'messaġġ qegħdin inkomplu nagħtu? Diġà tajnih lill-tfal tal-ġenerazzjoni ta' warajna. U ħankomplu nagħtuh. Ismani, jekk għandek dbatija inti, l-għonet inti il-kwalità ta' ħajtek hi tajba daqskemm m'intix dbati. U daqskemm għandek flus, daqskemm minn tkomdu, mhux dik l-immaġni li għandhom it-tfal illum, daqskemm għandek minn kollox kemm minn tkomdu. Kif ikollok dbatija importanti taħraba? Jekk titmut biex taħraba, aħjar tmut milli tgħixha.
U din l-ansjeta kollha li qed naraw, il-mart mentali kollu li qed naraw, u din il-kilba tal-addictions li qed naraw, ġifieri anke dik ħaġa oħra naqbes f'xi ħaġa oħra ma issa ftakarta. Ġifieri aħna ħandaħlu liġi oħra meta għadna kif spiċċajna liġi li għadna ma evalwejniex biżejjed, indunajna li rqejni la wisq. Il-liġi tal-marijuana. Mela ara kemm jaffettwa liġi għax fil-każinet fuq l-impatt soċjali illi għandha kull liġi li tiddaħħal u l impatt soċjali nagħmilha jien x'interessak int. Għax jibdew kien hemm min kellimni. Imma ngħidlek di biss li meta bdiet tiġi diskussa il-marijuana għal-rekreazzjoni, bdiet tiġi diskussa mhux għaddiet, jiena qabad 10 studenti tiegħi li kienu qed jixtru l-marijuana u jużawha. Kif bdiet tiġi diskussa għaliex? Għax infetħu l-bibien mill-ewwel. Mela jekk jiena qed diġà tindaħħal dubju, jiġifieri mela din jista' jkun le tintuża ma' rekreazzjoni, it's okay. Mela x'ġara? Il-restrictions bdew jonqsu mill-ewwel anka jiena ma noħroġ fejn joħorġu żgħażagħ tagħna llum il-ġurnata, mhux fejn morru l-adolescenti tagħna, ma huma stess bdew jgħiduli kullhom kienet insibuha. It has become very easy to obtain it u daw kienu kollha taħt l-età. Mill-ewwel bdiet, mill-ewwel. Meta ħarġet il-liġi bat minn ġapanka pakketti l-iskola u kelli ngħid il-pulizija għalli sister ħaniġġennu mhux qed inlaħqu. Mount Carmel beda jimtela bit-teenagers. Ġifieri qed navalwawhom dal-liġijiet li qed indaħħlu. Di ta' Mount Carmel hija partikolarment preokkupanti. Issa jiena pjuttost għandi tendenzi liberali u jiena għandi tendenzi libertarian jgħidulhom. Fejn inti għamel fattik jiena il-familja tiegħi ħarrabbija kif nixtieq nirrabbija jinġbin, u tox tindaħalli. Jiena l-ħares naqbad it-tifla bl-isma u ġifieri għax ma nafx. Sawa, neduka. Imma din l-iktar ħaġa, jien tippreokkupani l-għaġla fundamentali illi bija ngħaddu liġijiet għal konvenjenza politika. L-aħħar hija qed nippruvaw nintoġbu, qegħdin nippruvaw inbidlu naqra l-aġenda x'bħalissa l-aġenda mhux daqshekk tajba lina. Allura aħjar nitkellmu fuq affarijiet li. U dik mhux kompassjoni, ħaniftehmu. Le, dik hija anzi l-oppost. Jiena naħseb għalhekk fil-fatt inħosti kultant urtat, ġdan huma affarijiet delikati u tajjeb niddibattuhom u hemm nies jiġifieri jiena naf żgur li hemm nies fuq iż-żewġ naħat tad-dibattitu li huma ġenwini ħafna. Però wkoll naf li hemm politiċi li nagħmilha ħafna mal-politiċi minħabba l-mestier tiegħi illi dawn huma nies strateġiċi ħafna, makkjaveljani ħafna u jippreferu illi ċaqalqu naqra l-aġenda, ċaqalqu naqra d-diskors, ħalli flok niddiskutu dil-ħaġa ħażina li ma rridux jiddiskutu nitkellmu fuq l-eutanazja u niddibattuha. U jiena fix-xogħol tiegħi kolli niddibatti issa għax jekk inti qed tipproponi li daħħalha mela hija xogħol nazzjonali. Mela. U ħadd affettwa l-perċezzjoni nazzjonali, ma nkunux boloħ. Kull ma jidħol jaffettwa l-mod ta' kif inħarsu lejn il-ħajja, l-mod ta' kif inħarsu lejn il-bniedem. I mean, the law of unintended consequences, li inti tagħmel xi ħaġa minn għalik li dik il-ħaġa tagħmel espliċitament dik il-ħaġa bija ma l-implikazzjonijiet kollha ta' madwar dik il-ħaġa ma tikkalkulahomx. Case in point di ta' Mount Carmel. Jiena kelli il-Ministru Buttigieg fuq il-każin u fuq daw kemm xi sewx punti u li jafassa fuqhom. L-ewwel net li jiena ma nħoss illi ġenitur li għandhom it-tfal issa probabbli hawn nies qed jisimgħuni li ma tindaħalx. Ġenitur li għandhom it-tfal m'għandhomx ikabru ħaxix għad-dar. Issa ma nistgħux nażlu għal menu di għandna x-xitla jew it-tfal. Issa hekk għażil tagħmel it-tfal. Le, anzi importanti li x-xitla li t-tfal tallimhom kif irabbuha. Jien għandi dal-ġen, intqajt ma dal-ġen ġifieri. Tfal fil-primarja nalmuhom għax di xi ħaġa ta' benefiċċju kbir. Tista' tkun medikali, imma ġifieri nrabbija u nallimha kif
u da kollu ġifiri, u edin, ġifiri issa ħarġet liġi ma sax tkabbar qudiem it-tfal. Daw wara xi xarilu kelli ġlida ma xi ħadd fuq hekk, ma ġenitur fuq hekk. U dik kienet xaġa li qafasta ħafna fuq il-Ministru, għax jiena ħassejt li kienet inġustizzja kbira li inti l-tfal l-iktar nies vulnerabbli. Mela ngħidu l-għal taf kemm iħobbu l-nies vulnerabbli, titturini imma kif jista' jkun li t-tfal jitlu d-dar u normalizzajtilhom il-marijuana. Meta nafu li id-dipendenza x'sa tagħmel u li semmejt inti. U tmur fejn tmur ix-xomma wkoll. Ġifieri jien qatt ma pejjibta, imma l-aħħar darba tgħix kemm tħaqnax, morna nomu kien għadu vera kiesaħ. L-aħħar nifs li ħadd kien tal-marijuana, x'kien hemm xi ħadd qiegħed ipejjeb dejja tilhom naħseb għalhekk mhux qed inħossu daqshekk. Għax blajta qabel nżil. Ġifieri kollu, ġifieri darba minnhom kont ma' neputija l-istess morna nomu. Taħdajn eżatt, titipejjeb f'wiċċ neputija tiegħi ju. Ma dik illegali, le? Iskur hija illegali, ma min qed jieħu ħsieb. Ġifieri. Kien hemm darba il-Ministru konna saqsejnija kemm kienu saru le multi, kemm kien hemm ċitazzjonijiet, ma kienx taf. Mhux hekk. Mbagħad però ħareġ il-numru, u n-numru kien redikolment baxx. Mela, il-ħaqsib li waħda n-numru. U mbagħad il-problema l-oħra, ma kontx qed tippjana nitkellem fuq il-riforma miegħek ma issa badnija. Hija di hu li inti meta titkellem mas-setqa mal-Caritas ma' nies li jaħdmu Mount Carmel jgħidulek isma' il-psychotic episodes induced by marijuana splodew. Ekku. Mela għandna problema mhux m'għandniex. Tiċċejta. Kbira. U xi ħaġa konsejn xi ħaġa u nsejt Marelli. Naseb tant li ngħid li qabiż li l-punt. Ħalajlek, sister, mela, nasib għadna ħafna affarijiet, nittama li ma kien hemm xejn dwar l-eutanasja illi bist Julian kemm kien dak in-numru. Jiena xi ħaġa dwar l-eutanasja li nixtieq ngħid. Huwa dan, ġifieri li bħala poplu rridu noqgħdu attenti wkoll għaliex fil-verità qed ngħidu li ħan investu ħafna fuq kura paljattiva. Però rridu nifhmu wkoll illi żgħażagħ ħan inqas f'Malta. Anzjani għandna ħafna iktar. Il-gvern irid iħallas il-pensjonijiet u jrid iħallas il-kura paljattiva sew. Dik il-konsiderazzjoni kummerċjali li. Ġifieri rridu noqogħdu attenti, ġifieri għax nafu li f'pajjiżi fejn daħlet l-eutanasja, ir-ranking tal-kura paljattiva niżel u diqalunna t-tobba. Id-dikjarazzjoni tal-mam naħseb hija valida ħafna. Il-mam għalli li hija prematura, li din il- ma għax li kontri għal-mam. Ma għax il-kura paljattiva edin lura ħafna fija. Il-mam għal speċjalist ma naraw l-ewwel kif ħantejbu l-kura paljattiva, mbagħad ikollna dik id-diskussjoni, però ma ħax pożizzjoni imma għala ċara u tonda illi fejn tidħol l-eutanasja ġab 3 pajjiżi li r-ranking tagħhom imma niżel vera ħafna. U meta tara il-popolazzjoni Maltija kemm naqset u kemm għandna problema bin-nuqqas ta' fertilità, bin-nuqqas ta' twelid ġdid, il-problema ta' kif ħajjiffinanzja l-gvern daw l-anzjani li tidumu ħafna jgħixu hija kbira wkoll. Iġviri dun poġġu kollox perspettiva biex ma neħdux deċiżjonijiet li huma ta' kompassjoni ma nkunx qed naraw kollox. Mela, ġur, kemm kien dak in-numru? 39 since 2021. 39 kemm minn għaliex 300 ċarġa, le. 39 ċitazzjoni ma ġib Mela, dan l-artiklu miktub minn Emma Borch f'Diċembru li għadda, volju retnalu 5 xhur kważi 6 xhur ilu. 39 prosecuted for smoking cannabis in public since law was changed in 2021. We are probably kienu ftit iktar tal verament kienu pejpu fil-pubbliku. Again, jien xorta ġviri, I still hold the libertarian view. Ġviri, jekk inti adultu tixtieq pejjeb li smoke. Fil-fema tiegħi m'għandekx kabbara id-dar u m'għandekx pejpa d-dar jekk għandek it-tfal. Jinġili għad fuq il-podcast jien għamilt periodu fej kont impejjeb ħafna smoke. Kienu l-iktar żminijiet produttivi ta' ħajti, le, kienu l-iktar żminijiet ta' ħajti fej kont emozjonalment ibbilanċjat, le, psikoloġikament ibbilanċat, laqas. Għandi ħbieb li rajthom jgħaddu minn psikożi tal-marijuana, iva. Però mbagħad naf ukoll
Għax tajda l-kolla l-istoria, nafu kolli, konna kien jimpjegani wieħed, kibnina brillanti, da kien jipejjeb naħseb xi 3 joints kull-jum, u xorta għada kien jinexxilu jmexxi l-kumpanija. Però, għanajdu kollha l-istorja, għanajdu li għaw min fotta ħajtu remija għax weħel mal-joint u mal-vape u mal-bong, għatta ħajtu f'din l-anestezija. Emmin ukoll kapaċi ġestixxi ħajtu, ma jgħanajdu kollha u ngħidu sew. Mela, sister, għadna ħafna, il-konoxenza tiegħek hija xi ħaġa li tina ħafna pjaċir. Grazzi, l-istess hawnhekk, l-istess jien. Jekk xi darba nista' nkun ta' utilità għall-istudenti tiegħek, nittama l-istudenti tiegħek jisimgħu il-konverzazzjoni u jsiru jafu x'qed taħseb is-sister. Xi l-aħħar kummenti tiegħek? Illi kemmu sabiħu illi nkunu kapaċi niltaqgħu u brispett lejn xulxin minkejja d-diversità taħsieb jirnexxina niltaqgħu x'imkien. Ġifi kemmu ikraħ li f'Malta jisna nitilfu għadin u billi nattakkaw il-persuni għaliex inti qatt ma taf il-persuna wara l-immaġni li qed tara x'taħseb x'tista' tik. Ma, Sister Veronika, grazzi immensament għal-joġbok ta' d-dizawek, għal-nom tijaj, tal-Patreons, tal-team. Grazzi li l-kom narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi. Mela, tlaqna.